screen iva le assenzjoni. Iġifiri jien, ta' xejn ta' buttuna wahda, jina nista nagħmel differenza fil-liġi, fil-pajjiż, fil-soċjetà. U allura rridu nifmu li l-politiċi huma minn huma għandhom ċerta responsabilità. Però Albert, ħafna diskussjoni li ssir fil-speċjalment minn li jħobbu l-politika li analizzaw l politika li huma studjużi fil-politika li għajdu l-kwalità tal-politiċi llum. Meta tpoġġiha fuq il-miżin, maqqasija hija komparabbli, fil l-livelli ħafna inqas mill-politiċi ta' tmeninijiet.

dik tkellimna fuqha. Issa, però il-Partit Nazzjonalista. Mela inti uh, you were at loggerheads, ġifiri ftit qabel ma inti ħallina u fil-sistema elettorali naturalment kien hemm salmela so wkoll u nselmilha minn hawnhekk naħseb hija. lila lilha Inti, Telfa l-Partit Nazjonalista. Uh, Interessanti jemma, anyway, mill liberali ħafna ha, int mill-lat konservativ tradizjonali. Ma qabel ma mbella lek il labels zis għan it-kelmu f-tit. Għan it-tibrani, għan it enti loggerheads. oħda għamiltu il sejans int kom u sirtu ħbib, u għamiltu, xamiltu, għamiltu il-prayer group, xamiltu. biex ħarġajt. L-ewel ma konċ fil-loggerheads, u inti ġġa saqsejt il-mistoqsija, jgħin ma kont miġiet mal-Partit Nazjonalista, u l-Partit Nazjonalista għatma kimmiġiet. Għan i-klarifik, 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 għan i klarifik għan i klarifik għan ngħid li aħna qegħdin f'relazzjoni, inti ma jkollokx tajt mal-mara, u jien ma jkollix ngħid mal-mara, ma jfissirx għax mikolli ma jgħidmara. U naqbad naqbad il-bibun laq il-barra. U fil-fatt hekk ma ma m'għamilx, jiena kelli ixju dik fuq dik l-ixju, f'ċertu mument iva jiena ġbiet l-attenzjoni fil-pubbliku għax rid l-attenzjoni tal-pubbliku. Għadla kelli ngħid ġol ġodan din il-kummissjoni ħad gost li dik il-kussjoni kienem diskussjoni franka u libera, tal mot li s rekomendazzjoniet li jina konta milt ġew għacċettati. Ġifiri, u bħajna miexin, ġifiri, jek jina u, u inti u dak li t-sekuna, kollum mal-mara, ma' għallaħas ma' kull argument li inti kollok mal-mara, ta' bħat id ma' sejjari jintlat. Ġaqat ma kellek jek s-sepplet t-tlaq mil-partit nazjonali. Ja, xej, anzi, għajtem, għajt pala sindku un sellem il-nist rezidenti s li jafu, propju jafu li jina dejem bist għal-kawza taħħom u ġibt li l-om rezidenti l-ewel għabel kollox. Ġibt vera, ta' li l-om l-ewel għabel kollox. Għanaj li kalliġ, għanaj li kalliġ. intkom ħelwin il-politiċi, tkunu titlu fil-konsilli lokali, ħafna minnkom, biex un t-tihdu l-promotion għal-membru parlamentari. Għalix ma tarawix bħala trajettorja di illi lindkom fil-kunsilli lokali hija fi għannifisa vokazzjoni politika u mux ma l ċans ta' bżu fuq il-dajsa l Mela, jekk inti ta' għara l-politika mux lokali biz, internazjonali, issib li l-ewel inti t biex għabel ma' s-sir ġeneral, inti s fizzjar, u minn fizzjar tkun, tkun, tkun dak, anka papa, papa jkun kardinal, un bat ikun isqof, u, u jkun assi, eccetera, eccetera. Mm. Mela, fil-mixja politika tijak, għandek tappi. Ġifiri, per eżempju, jek naraw il-president eh, eh, Pat Buttigieċa u l-kandidat li, li kiena l-presidenza amerikana, kien sintku, ġifiri, ġifiri, illu minn huwa ministru, eccetera. Jek naraw membri fil-kabinet tal-prezenti, ħafna minnom kienu. Ġuri għal il il-konsil, huma għaxu l-skola, wahda mill l fejn inti t tkun politiku, li tkun fiġin tan-nis, li titkellem tkellem fisem in-nis, tara li xus tan-nis u tamil milla ħjar biex inti tamel il-differenza. U naħseb din. U meta ġi ċans Dej, le, skużi ftit. F'dak il-każ, in-nies mhux x'tlaqtom, in-nies f'dawni, anzi huma vvutawli, għax jiena ma tlajt pil-voti tal-fnik u tates, jiena tlajt pil-voti taċ-ċittadini tar-residenti li raw li isma' jiena nista' nagħmel il-ġid f'din il-lokalità, u bħal kandidati l-oħra issa nista' nagħmel fuq level fuq livell ieħor. il-verità wkoll kien hemm nies li ma vvutawlix għax mardu raġunaw kif irraġunajt inti, ġifieri eqsa san il fuk. U nafu anke għandna sindki ta' żewġ tal-partiti ta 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 li meta jħorġu għall-elezzjoni ġenerali ma jitalawx għax in-nies jippreferuhom bħala sintki, imma fil-realtà din hija l-iskola politika li inti qed trawem il-politiċi tagħha. U il ġiljaniz Il-ġiljaniż diżastru hemm, froġa ta' fiċ kissir il fil fillum xem kem glalen ta' mat-toroq kolla. Il-ħwienet kullħat jammel li jirid. il traffik il-polluzzja l se fejse jibdew, ġilid ġapaġi, il-residenti ġapaġi, dizastru jem sanġina. Dizastru. Muxa xuwa post fejn n nies jihdu ta'.

Il-rit nġbidlek l-attenzjoni fuq kas partikolari li nagburi ħafna li kena proposta li l-bajja tal-balluta li hija bajja l-uniku bajja li baqalhom il soħra biex jomu, proposta il-gvern għacċetta għadda tru il-Planning Authority il-permess, ġifiri l-applikant kellu kull dritt legali li għamela, U jienu sħabi, inna xinna n l-applikant biex i dik l-applikazzjoni. Ġifiri, eħe, ma għon niftaħal f ma n-nissanajt li jiva tajt kontribut imma r nifmu li Sanġiljan muħiċ l-okalħita faċli. Ġifiri, divaska. Ġifiri, jentkom, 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 ma bżajċ naħroċ għan għan residenti għat u mis-sona għamil għal-sa. Ġili għaddewk? Iva, t-tskun, ġili għaddewk. Ġili għaddewk, ġili għaddewk, il-kommerċjanti minnet jgħamil negozju, l-izviluppatu. Meta tajt, dik il-kelma għaddewk, jgħam livelli differenti. ċinu livelli għaddewlile? Jiprofaw kħiċ truk, dakwa, u kol, i jishtruk. il mill pulizija. Ma ma nidiċja l-fejn, l-icina suba'ja d-MDG u jib qad ha dritt Jinkelli meta l-kwistjoni intissem il l-kwistjoni mal-partit, kelli l-Gvern i prova u ma ma striċi jinqel is-xej prova l meta kell l mal-partit, kien li a minn blantu l partit u gvern Mil-Gvern? U għallu li jisma 5 namlu rek u tinttla. Njamlu

ma namelix, għalix fil-realtà, jina mux interesat. Let's shame dawn il-nies, għax jek dawn biex jizommu l-poter din jishtru n-nies, jekk jemmin ja edha biex jishtru n-nies. għandhom bżon li. Mandekx bżonn li semmu l-kuljom, ntħares ftit madwarek u tara kemmaw n-nies li nġġaw mishtrija u ġaw il-silenti u taħħom ġi mishtri minn xurxin. Ġifiri, u din l-sfortuna ta' l-gvern prezenti, jina mandi lebda problema li l-partit laburista jgħat fil-gvern din jgħad demokrazija imma fil realtà il-partit laburista bu maħkum minn ċertu nis li għaddejin romblu u għaddin li l kulħat u l-kull persuna. Mela, għana nisimaw ħafna narrativa t dak t-inxtara jħor, pero inti s kif id-dikjerajt li xħat ġi jiprofa jistri. U inti għattorbtu direttament mal-gvern. Iva, għax u għab funzjonatu, kien jawadu funzjonatu u protagonist fil-partit laburista. Politiku? Fem, kull ħadd membru parlamentari ta' Ma ma nitħolx, ma nitħolx dik li kwata Kif ma tħalx meta ġejta vecinat minnu dak li tkellem mal-fetket u whatever. Jina, jina, persuni, niprofa nir-rispetta l-ħagġ. Imma l-problema, l ħagġa u għasepa mu għak inti tajib li tajdli, jina għadnijaw. Għadnijaw, bħajtaw, bħajt nivvota, l nivvota, bħajt nivvota, bħajt nivvota, bħajt nivvota, u lum iva jien parti mill membru parlamentari u xaħġa li nishti li forsi anka f'dan program noħroġ. Ma nħarsux l-ura, nħarsu l-qoddim, għax fil-realtà jnajna għedin qoddim u xwara. Let's focus on on the future rather the past, għax il-past, Huwa għapast. Jina, insomma, biex ma tamil zbali, jittħares l-għu. Jittħallet, ekko, il-jek nipqaw fil-passat, nipqaw skjavi tal-passat. Jina tajtek, il label ta' anti-konservativ tradizjonali.

Ekko. il-valuri. Issa, konserva il-valuri kif kienu fl-modi. Laqas. Il-valuri jistgħu jimbidlu. Il-valuri li jistaw il-mod kif jġu prezentati jistgħu jimbidlu mal-valuri. Per eżempju, il-ġustizja soċjali miġ valur, ma nix diġi konservata il-solidarieta. Il, il valur l il-familja, l-onesta, il-governanza tajba. Daw mu valuri li jiġu konservati, allora li jinnin konservativ. Eh, Iva, e so so ma' problema najt, ndix ti' nikonserva daw il-valuri. Ora ċinu ma' l-valuri ti' nikonserva? Il-ġustizja sociali. Ujja, ma' dikulati għabbenu, daw di. Da di Le, anki la borsi għajdu l-ġustizja sociali, ta' dawni. Ma' puntu għaw, għakissenti semmejk li, il-li jina, ma' ndix problema najt, il-li jina demokristjan, ok? Jina nemmen fil-valuri demokristjani. Ma' jifessix li jina portavoce tal-knisja katolka, jink kredenti.

Li qabel kelli il seġerdozzju bħala ja. pl platform biex nagħmel ja. il-ġid, u nsellem in-nies li kont naqdi ġewwa lokalitaj differenti, u l għandi l-politika. U nħares il-politika bħala Ministeru ta' Servizz unridu nifmu li il-politika hija l-iktar mezz kif inti tejn il-ħattijur u jina s-sodisfazzjon tijek kienu anka bħala sindku li tara li n-nis ġew ħadu għax kienu il affarijiet u rranġajtu l-om l-istat. Il-riġ neqnaj, lek jina u anka ma konċ biss s-sġerdot kont Franġiskan. Ġifiri kont mal-membru mal-komunità Franġiskan. U dak li s-separaw ma l-lum il-ġurnata jaċa E, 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 Il-valuri il franġiskani għadhom fija, ġifiri l-imħabba lej l-ambjent le fit totalità ta kollha tal-ħaġa, ta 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 l-inklużjoni u l-ġustizja soċjali. Jien naħseb huma li, li San Franġis ħadem ħafna fihom u jina e, inspirat minn dawn u san kompli Issa l-Partit Nazzjonista m'għandux biss dawn in li għandhom dawn it-tip ta' iva. interpretazzjoni tal-valuri, m'għandu eh, wej oħra ta', ta, ta nies speċjalment żgħażagħ mod partikolari mux biss ma mod partikolari, u mbagħad għandek nies li għandhom ċerta idejat progressivi, per eżempju fuq il-kannabis, fuq il naf li kien dibattitu kbir fil-Partit Nazzjonalista fuq il fejna fuq l-abort ukoll kien hemm diskussjoni kbar sammina l-lemma pereżempju li għandha pożizzjoni ċara fuq l-abort. Kif kif qed jipprova jżewweġ dawn l-affarijiet dawn realtajiet il-Partit Nazzjonalista, jekk qed jirnexxilu jżewweġhom l-impressjoni tiegħi minn barra hija li ma tantx. ما نعرفش عندك شي اطفال نص مليون عندك اطفال انت كم عندك اطفال؟ عندي واحد 26 سنه والاخرى ثلاثة 23 لا، اربعه في الفاميليا لا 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 سته شو بس عندي كلب وعندي عطوس اوكي خلي دغوا اثنين برا ما يفوتوش right. ما, ما يفوتوش <applause> اما انتم كل تحسبوا فوق لسه حاجه تقبلوا لا لا او شرطه تبقوا تشوفوا لسه السقف

li presidenta tal partit Nazzjonalista hija li għandek li għandek fregatina sejra naħa, fregatina sejra naħa oħra. U naħseb meta meta ha dik l-attitudni l partit Nazjonalista r-riżultati u whatever indika, jiġri naħseb dik hija waħda mill-issu li kenna u li forsi għatanna, imma fil-realtà hija waħda mill-issu li bħala partit Nazjonalista irdu naħdmu ħafna iktar fih. Laqda għaliex nemmu li jienu minn nistgħu ma naqblux f'ċertu waffarijiet imma dak li jaqadna huwa ħafna ikbar minn dak li jista' A Da essa, eh, kienem tal -vital steward, ta' da' issa kien hemm dil tal-Vital Steward, il-gvern għamel pulpettata di fija u spagettata ti u minna joħroġ minnha, inħoss li iktar ma minna, joħroġ minnha aktar jitgerbef saħħ. Frodi. Frodi, frodi. frodi. So, uh, differenza bej korruzzjoni u frodi, mux dejem nara differenza kbira, jen da bħas subsets tal-mez. Ikun hemm da overlapping, jow uh, ħafna, man zomma irħila, għantu ilom frodi. Uh, Imma għamlu għem am, il bicċa L-lum fit times raġat ħarġet, disin id-diskutu għaktar tart, raġat ħarġet iktar, raġaw ħarġu ktar uh, uh, stejjer. Pero, wahda mill-affarijiet li kienem kienet illi uh, il-Partit Nazjonal sta der, der uh, illi għetin ġabar. U fat kienem surveys il ġemal l oħra tal-muta t li taw uh, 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 li sovlaj fil-Partit li Nazjonalista. Reazzjoni tijak, għabel ma jibda johroċ servej survej johroċ probabli se johroċ s-survej għada, għamil-indikazzjoniet il-rizultat sej kunu f'kemxin indifferenti. Mela, s kif ta' finti? Mada' kelkom ġima fis service kif ta' finti, u ah. il-service snapshot jihu ritrat ta' moment ta' situazzjoni. Issa, da' ma' jfissirx u għahna għadna minn bidu il-fat li il-rizultat ta' servej, sintendi kullħat jihu għoz Kif ma' nuħdux għoz, meta' li servej jkun pil-kontra. Iġifiri, l-onestat tajt li ħadna għoz, mux ma' najdu għoz, imma ma' nistax nibbazaw fuq dil ħaġa il-mixi twila, it tela għajja twila, il-tela għajja kbira, iktar u iktar meta' għanna għven li qed jagħmel minn kollox biex jitellef l-opposizjoni u jisiket l-opposizjoni sal-parlament stess. Kenna issue fejn kenna sfortunatament l-speaker li daħal u kol anka f'din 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 is-sitwazzjoni. Ġara għal dak il Għaliex għaliex aħna kenna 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 sija għalina u si' sija. kif kif taħdem l-entkom il-ħamis il-ġurnata tal-oppożizzjoni. Kenna l-opposition yes. U dik Kella l-oppożizzjoni tista' tażel l-aġenda fuq ġiex tiddiskutu. U dik ma kull ġimgħa, kull tliċċu. il-ħarri, għandkom, holidays, Għidu Tant għandkom, holidays għanaj, l like, biex imiskom għahda. Ah, mela, ah. inti kellek sija. So. Nofsija għall al opposizjoni u nofsija għall-gvern. U f'dak il-nofsija inti t-istam l-affariet <tankan> Issa, li ġara u li użaw n il-nofsija, għanzi marruktar min nofsija U ġid il-nofsija, jaw s sija sorry, sija, sija, il sija, tal ħin tal right. U fili hinn ta l-opposizzjoni irridu idħalū l-emenda li suppost dik dħalūha fil-hinta ħob. U u u inħolo inħolo U l-speaker tantament aċċetta li li hum il-hint mill-hintara. Ma sta' tjebbed aftita itesta. Ali als als fil-realtà kella kella. Kella ma jwaqqfuhom abel. Kella ma jwaqqfuhom. Ma jkun mill-osservazzjoni sin ke l-angxja il-ġiet nqedu injebdu fih injebdu fih. U allora nistgħu ma jregolamentat il-parlament. Ma jkunix ma jkunix ma jkunix ma jkunix. Riveda tal

poġġajnilu għall-attenzjoni tiegħu u baqa' jirrifjuta jabċetta eh, dik il-perspettiva tana.

Irridu e nifmu li meta namlu l-argumenti, l-argumenti nipqaw fuq l-argumenti, ma nġux unattakkaw il-persuna u. Un il Ġivjif ċertu moment, kenda l-Anton Refalo, li aħna, smajni ħjajt,

ġifiri, ma we... naħseb li anka bħal anka l fil-parlament, u eh, jina issa għamilt jissu disa uh, speeches, ağa, addresses fil-diskorsi fil-parlament, irridu narblu argumenti -ar -ar iktar mill-li noqdu nitajru u tribali u xintom u xaxna u xintkom u xintkom. Naxseb dan u tingerxu n-nis u fil-fat, u għek li għanna n-nis, għanna kor kbir ta' n-nis li mux l-esti fil-ħajja politika, mux l-esti jħorġu jivvuta u da' huwa periklu, u periklu mux għal-Partit Nazjonalista u għal-Partit Nazjonalista. U l dinja kolla ma ta' għal-Bert għal panim Mela, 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 dan il li huwa ta' taċxajn ta' reputazzjoni li ta' ħsara ma' oġen semmi smiet fuq livell internazjonali li dak il-grupp inħataf, jista' xa' periklu għad demokrazija ta' għana. irridu u barra minnek, irridu nifmu li huwa ma' konsulaw ruħnax l ingiterra l-Amerika ma' jivvutawx u ma' nivvutawx, u għad dritt u dmir ta' kull resident, ta' kull ċittadin li jkun attiv u jipparteċi bħina, jinti tallem l-Universita u tara xie kultant li zaza l-Universitari għandhom ħin biex jgħodu jġabdu biex jgħadu l 5 juro li tkun nizla minn ximkien. Iman bad mandom xħin biex jipparteċi fil-ħajja attiva ta' s-soċet. Mela, dan għadu kif bat li Dr. Andy Lul, dis-sekonda, 9.23, eżatt u 9.24, ġivir dil-minuta. U għajtu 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 Tista taqra il-messaġġ live? Mela ma nistax. Dik il-question u din l-answer. Issa, l għallul u għall-Mervoli għandi għallul u għall-Web, għapartu parlamentari u għall-Web. Mela, jgħajtek, il-mistiden li għandek ma jgħafxinu jajt. Għasbindet,

taħħ parir no, li johroċ dak il-ħin. Nifem, dak hija l-perspettiva tiegħu, ma naqbilx miegħu. Jaħseb jekk jgħid li qed jgħid li ma nafx qed Ngħidlu ma jafx qed jgħid. Mela jiena l-endi l-għul, issa la tisegwini l-endi l

b'daw disawa xar distret għal diversi elezzjoni tal-daw zoċ elezzjoni għanzi jirban jien ġifir minn 2013 il-qoddim u ta' anki tal-elezzjoni ta' għabel għinem indikazzjoni b'daw juru t Dan u Kbir fuq spallejk, issa xinti membru parlamentari li inti t-t-t-xpruna minn biex jarġaw jħurġu jivvuta għal-parti. Jina liktar liktar responsabli nħossa xina t-xalt fil zarbun biex najdu għek tal-mibki Robert Arrigo ġifiri kolħat jgħaf fil-distrett il-kontribut li juta, l-approach u l-kuntat li għandu ma n u għallura inspiratu kol anka minn dan il-personaċ jina s-komplinament il ħila tijaj. Biss jina n-istanajt li bħala deputat

nis dwar il-problema oħra f'soċjali li għandna, Gbira din il-problema, kbira ħafna. il fat li qed su ħafna, ħafna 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 it twelit ta' tfal. U allura dik jista' jkoll seri ħafna. Andrew magħna. Andrew party on 103 Malta's Heart. On Air Now. Andrew Adzopardi. On 103. Malta's Heart. Mela diskussjoni t-kompli għandi l-kollega għabi Dr. Mari Brigulio li għal l università għal triċi tajba ħafna jgħal xandara tajba ħafna ma nafx kif ma t ma il-ħin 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 vera Dejjem li kut il l-problema. Jena, ġibni kif tġi kull-nart ta' sebt. b'daw il-mistidna kolla, ma' nafx kif ma' nafx. Fil-fat, il fader kontin ma' fader Borċu ringrazzjajtu għalix u kien il-persona li l-saporti. Għalix, zom, zom, għalix, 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 Mari, il-tema li għanna fuq il-mejda, għawek, hija tema li għanna n-isa serja ħafna. Dana għet jħorġu statistiċi, il om jħorġu il-lu jkunna indikaturi ta' dan inti tamel, tamel pal ekonomista tamel dawn il-tkunet tosserva osserva dak li għet iġri, u għapart li tamel ħafna xor, dan U jider il-li għanna drop kbira, għanna waqqa kbira fin-numru ta' tfal il-li għetin jitwildu. Għetnaġbuwa, Le, um, biex intik figura, lo nis biex il-popolazzjoni il tibqa stabli u uh, biex ikonna e, l-ammu, uh, najdu n-numru maġiku huwa 2.1 children, uh, pero. 2.1 ġifiri, uh, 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 Children per woman. All right. Issa, fil-waqt li fil-1964, fil-sittinijat, konna għedin xie 2.66, mm -hmm. pal-issa għedin u uh, dinija rata baxxa u hija fost liktar rati baxxi fl-Europa, pero maħnix l-eċċezzjoni. Ġifiri Southern Europe uh, maħnix aħna biss. Per eżempju, Sardegna mċertu postijiet fi wand iktar baxxi minna. Sar um, Sardenja pala parti mill- Eżat, issa, meta nti tħares li Malta, mm -hmm. l-aħjar paragun u għalita mela ma' cities, mux ma' pajizi interi. Mm -hmm u meta tarana ma' cities bħal cities uħrajna uh għanna birth rate baxa issa. Um, Titt kol kem waqqat malar din il-birth rate għalix għadna niftakru fil-fat tal-axar kienem dokumentarju sabi ħafna um, uh, il-fazi meta il-Maltin tant kien kollom tfal illi ma setaw il u ma trobbija ta' dawk it-tfal u kienaw moviment biex it-tfal jamigraw l-Australja għalli kollom futur iktar mimli potenzjal, ecc. U fu l-istejjer ma dawk il-immigrazzjoni, u Iġi firri din il-waqa ġrat ma ħafna issa. So maħniċ naġbua u iva, kienem għedin in a very low birth rate situation issa għaliex għat dan dini naħseb il mistoqsija għax għat biex ikonna birth rate daqseg baxa issa Wahda mill-modi kif nħarsu lejn din id-deċiżjoni bħala ekonomistija li aħna naraw illi il-familja jew l-om jew l-mara ħat jaqbilli, mux kollox huwa razzjonali, ma jnibdew bid-deċizjonijiet li siru b-mod razzjonali. Meta jaqbilli kolli t-fall u kemm jaqbilli kolli. Issa, biex inti tarjak jaqbillekx, t l-għol ħagġa ta' fordijax. Ok? Hanerġanajt, mux kull deċizjoni siru b-liktar mod razzjonali, jiġu tfal minn arħsib, jiġu tfal kmin wis, jiġu tfal meta taħseb li mussej kollok iktar tfal, imma għal-balk tan nisa li għat jahdu deċizjoni meqjusa, għat jisu jak jaffordjawx li kollom it-tfal u meta jaffordjaw li kollom. Għanibdow min mill ewwel punt, Andrew, illi il-Maltin jitilqu mid-dar ħafni iktar tart mill-Ewropej. Fil-average age ta' meta l-Maltin jitilqu mid-dar, u maħda mir-raġunijiet ewlenini għax ma jaffordjaw xiet l qom id-dar qabel. Ija waħda mill-liktar tart. Mela jek kien titlaqt mid-dar biex tibda l-familja tart, ħatibda jkollok l-ewel wilt tart. U għallura il-possibilta li kollok it-tini u tilet minnħabba l-biological clock klok jibdaw jonqsu. U din hija fenomenu ta' late first child li mi jishtamal ta' bis lanqas. Però din tal-ekonomija u li ma jaffordja u xħawadni t-kazajra, xekket najdu fil żmien tal-gwera kienem tan tfal. U illum fejn t nitkelmu, ma naf, 40, 50, 60 sena wara il-gwerra, et li għanna ekonomija fluenti, n-nis fil-fil. Ġvjanki, mux bis f-termini ta' statistika, ma dak li ta' għara, n-nis setiai...

importanti li rridu nqisu e hija il possibilità li l-mara toħroġ għax xogħol. Ġifri ma inti tara trends tal-ekonomija u l-fertilità, inti se tara li kif l-ekonomija tibda tavvanza, il-fertilità tibda tonqos. Għaliex? Għaliex ma l tal-ekonomija emmu kolabbinat abbinat increase fil-female participation rate. Mm. Issa. Pero, meta l-ekonomija tavvanza terġa ta iktar, bħal fċertu pajjiżi nordiċi, per eżempju, minħabba t-tip ta' mizuri li l-ekonomija tibda ta' fordja, family friendly measures u affarijiet bħal dawn, terġa tibda t il-fertilita. Issa ħna għadna ma wasannix fil-dini t-tilet fazi, jisal l ewwel fazi ta' faqqar u ħafna t-fall, għaddejna minna. It-tini fazi ta' affluenza u ftit-tfal għedin fija, u t tilet fazi ta' affluenza b'dib ta' interventions li jgħinu biex il-familji kollom iktar tfal, għadna irridu naslu għalija. Għandi l-doktor Mirjem xibera s-fullinja, l-odwa tajba Mirjem. L-odwa tajba għandi. Mirjem għandkom and għal organizazzjoni vera, vera interessanti dar -jew ta' nniqa ta' għom, inti jisijaw taħħa, waħda għahda mill eks studenti taħna, Kristi eh, Zamita, taħdem ħafna f'dik l-organizzazzjoni titkellem bil qal daqs li kikujja taħħa l-organizzazzjoni ġviri uċċa jixal meta bdit titkellem fuqa. Mxie darba nitkellmu ktar fil-detall fuq xoll li jettamlu, emmek, għaxu interessanti immens, immens. Pero, intat, intkom tiltaqaw ma' ommijiet, ma' twelit, xin il-riflessjoni tijak u dim din il-realta fejn għetjonq e, joqsu t-tfal. Ġiviri, ija ċiklu soċiali ċiklu biex najtek storiku tana, jow, e, jow, e, riflessjoni ta' xaħġa ta' aktar debt Iva, l-ewel net, għabben nir-respondik, nibda biex najdlek li għahna bħala fondazzjoni, naħadmu permess ta' flet unit. Is-sapport, l-edukazzjoni u anka l-edvokisi. Issa, kem fil-sapport u kem fil-edukazzjoni, etna raw bidla kulturali. Ġifiri, jek tara l-istudji, bidla kulturali, kull culture change, tiħu bej weħed u 20 sena. Fej l ewwel 5 snin ikun uħsibijiet, it-tini 5 snin ikun il-klim, it-tilet 5 snin ikun u kampanji, umbat il leġizlazjoni Ġifiri, di jek tara storikament kif ġara fil-gwerer, per eżempju, kif il-nazizmu liħak l kif il-komunizmu liħak l-anijiet tijaw, dejjem dal-proċess storikament ta' 20 sena. u da jirrifletti u koll anka f'ċenġis kulturali f'ħafna affarijiet oħra u da jinkludi u koll rata ta' twelit. Ġifir tara Malta kif kienet 20 senilu, fej kena wahda mill-iktar pajizi fl-Europa li kenna familji b'numru ta' tfal, un battara l-axar li tkellem il-ministru Michael Falson fuq is sajt tal-familja u li għandek il maġġoranza li qed jazzu li kollum deċizjoni u il-twihet, ftit oħrajn -oh jazdu li jkollhom tnej, però l-maġġoranza assoluta, eh, sorry, il-minoranza, minoranza assoluta huma dawk li jażu li jkollhom tlieta jew iktar. Jiġifieri, l-inċentivi biss eh, finanzjarji mhux jista' jirriversjaw din it-trend li qabad pajjiżna sfortunatament. Jiġifieri hija e, kwistjoni ta' kultura, hija e, kwistjoni ta' kif inħarsu lejn it-tarbija. U din bat narawha fin-naħa tas-sapport. It-tarbija xi tfisser? Tfisser ferħ, tfisser milja, tfisser sodisfazzjon, tfisser li meta nibdew nikbru ħansibu lil uliedna, tfisser li nozzu u inkunu hemm għall-anzjani tagħna, jew l-oħra tfisser Em, ostaklu fl-edukazzjoni, tfisser eh, berdin finanzjarju, tfisser problema jekk jiena rrid insifer u nkompli bil-karriera. Jġifieri, e il-viżjoni tat-tarbija x'inhi qegħdin naħdmu biex il-viżjoni tat-tarbija tkun pożittiva jew tlifna l-fokus u allura qegħdin nagħmlu eh, deċiżjonijiet differenti. Għax inti Jek inti tara demographic trend u inti tritti prova t tinsiex li demographic trend hija riflessjoni ta' għażliet individwali. firri, u at end of the day, l-għażla individwali ħafna drabi jekk ti prova u tkellem iż żazax u forsi anki inti għandek tfal żgħażagħ bħal mandin u tismagħhom jirraġunaw, l-ewwel punt ta' what's ikun it for me. Iġifieri x'inhuma mal ostakli kollha. Kienu dak li jina ħanibbenefika, Iġviri, forsi jahna, nista li tatija forsi jank kikbal, forsi n-qafna ju nonqsu, min li naddu issa sabiħ fl-imkien ma s-sagrifiċju li jirri kjedi trabbi familja. Pero mux bis, mux bis. Għax etna raw tren, zan kaf li għet jiprufaw jirriversi għaw fr-Europa, bħal Franza, bħal Italia, bħal Lungerija, bħal... Li, meta tara l-family friendly policies taħħom u kif edin jissarfu il numri dawk li għet r u trend u kif jahdmu, tara li ija possibli li t-reversja trend, pero t-reversja u il-financial barriers to having children. Aw malta, t-tara t-kellem ma' kopji zazax, kellem ma' dawk li għet jishtru post tal ewwel darba li għedin jistudjaw l-Universita u tara kif eti ħarsu leja, daw album maħtuwa. Iġbiri, kif nistaw aħnek mux ħanajnu ikollom vizjoni ta' kif il-fajman xil berjes se jitneħew u għawirit jinterċedu bil-fors l-istat. Iġbiri, għawnek l-istat irrit kunem li ikompli jibni family friendly policies fej nivvalutaw il-maternita. Jiena fil-konferenza tal-ġustizja soċjali so tkellimt li wasa l żmien li, li nivvalutaw il-maternita u nivvalutawa finanzjarjament modi fiskali, bħadġi ta' posta li jitnaqsilu mittaxi li jina taw beneficji u beneficji sostanzjali li juma jajdu jien jaqbilli kolli tarbi johra jiena jaqbilli jaqbillu l-istat għaxħaj kollok il-ġenerazzjoni

li MP pi fears, naħseb tal-propieta, ija wahda minnom. Ma naħsebx li hija dik bis. Ma li inti ukoll dwar dwar lifestyle, dwar lifestyle choices u kol, parti naturalment kif għalet mirjem, jem bżonnu ukoll li konna strutturi soċjali li akkomodaw dal-spazju biex kunem mitfall. Eżat. U d-dilemma tal-gvern f'din il-situazzjoni għaw Malta hija li għatirrit jilħak għanijiet tal-female participation. Għifiri fl-istess ħin li għandu bżon iġib iktar nisa fil-post ta' xol. Għadna baxi emek? Għadna baxi, tilajn, dġif dajem rrata imma ċertament fċertu għosma ta' female participation għadna baxi. Pero dejjem tilajn u tritt s-sostnija. Fil-waqt li trit il-nisa joħorġu għax-xogħol u jibqgħu fix-xogħol u mhux jitilqu f'nofs il-karriera biex ikollhom it-tfal u jispiċċaw il ġender pay gap dejjem titwessa, fil-waqt li trid mem, hemm trid ukoll lin-nisa ikollhom it-tfal. Kif se tħolla din l-oqda isa o oqda fejn għandek iż-żewġ partijiet jiġbdu fin-naħa opposta. Tħolla billi tagħmel miżuri li jgħinu l-familja, familja familja bit Issa, daw il-Mizuri li nafu minn riċerka li s ma jistaw ikunu sempliciment pro-natalist bribes, iġifiri li jahna natu il ħalib ta' tfal bxej, jow li natu Children's Allowance, jow li daw mux bizzejiet. Jirritu kunem pianijiet u Mizuri li jgħinu l-familja, inklus l raġel li jihdu ħsib li tfal. Ġivjanka jekk aħna qed ngħidu rridu nisa joħorġu, il-maternity lif mhijiex biżejjed għax il-maternity t twassal biex min qed jimpjega jgħid jekk indaħħal mara jkollu noqgħod inti għall-maternity, mentri jekk il-parent il-lif tamlu sija l-missir u sija l-lom, t tiċet t-zvantagġa l-mara, għed tamil family friendly measure, u għed tamil abmoz illi fil-wakt li tejn biex i koll lom it tfall għed tejn u koll biex in nisa jibqaw juħorġu għaxxol. Għemmi xus kulturali u koll? ġviri, għalli xaxem, mela, għal-saqsi fuq dil-xul kulturali, u bat n-saqsi u koll, Narġaw, K l onus kompletament fuq n-nisa, fu fi sens li stajkun għaw n-nisa li jett jamlu għazla. Tajjeb, ġviri għanki irġil, li jett irġil jgħu nisa ma' mod li ktar li dejsa ferdibrantu ma' n-nisa li n-nisa uh, li jishti u jibqaw id-dar, u uh, uh, um, ma' jridu ma, ma' jiridu, soċalment ma' jiridu, jiridu so inħalluhom għom uh, d id-dar, ġviri. Isu li li akinti ma tagħmilx karriera inti sek mara minn nisa l-oħrajn. Ara ara l-rġil, kważi differenti narawhom eroj, da eroj dan ir-raġel tiegħi baqgħad da is-sijat tax-xogħol tal-irġiel u Malta għadhom ħafnik iktar olin mis-sijat tax-xogħol tan-nisa. U dik minħabba l-fatt li hemm average l everage huwa maħdum ukoll min-nisa li jibqgħu id-dar. Jista' il-li kulturalment inqalbett tant, jow imxejna tant illi li jissa jek kinti iddar id-dar, pratikament tħossok għilti, pero naħseb fenomenu ħafna ktar għawem minn daku, u jekk kinti toqgħod id-dar ma teffordjax. effordi għax. kważi, eżatt, għazla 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 għax għazla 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 li għazla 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 il għazla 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 ma għazla taħdem Ġifiri, pero l-ewel mistoqsija tijak, qabel ma saqsejtni fuq il-kultura, jek min s-sejra zbal, kienet dwar jek jaffordjawx il l-housing. U naħseb dikija fenomenu li diġa ġit dokumentata illi għazzar diffiċ ħafna li jilħu l-ewel tarġa. Għazzar għal li tibdew dint wassal biex jaslu għal dik l-ewel tarġa tart biex ikunu ġemma with down payment biex ikunu jilħu jamlu dawk il-mant li mortgage payment. Ma dimu kolla l-pajizi uħra, pajizi uħra xiamlu daw jishtru għam xej dijar. Pajizi uħra memx kultura li t-tishtri biex toħroġ mid-dar. Talmu jikru. So għaw Malta isna f dil crunch bejn iżu ċertu użanzi li qed domuna biex noħorġu mid-dar. Jiena per eżempju waħda minn daw kien li nħeġġeġ iż li jikru. Personalment naħseb li hija esperjenza li titgħallem tgħix waħdek ta' manċi ruhek, tidra x'inhu dak li tixtieq mid-dar li eventwalment se tixtri. Ġifri għaw Malta fost il-Maltin, mux fost il-Barranin, imma fost il-Maltin għaw xej tabu li tikri, mentri l-kera t-tik ħafna flessibilta fil-bidu ta' ħajtek u t-tik kol il-possibilta li t-tallem minn t-iċi ma t-investi dawk il-fluss kolla ġodar. Issa interessanti u kol il-li wahda mi raġunijiet għalfejn jajdu li mux għed kunem daqsek t-fall, wahda minn meta ta' għara fuqa, naturalment jimman di lebda ekspertiz fuqa, rajt fuqa, jajdu l-ek li jem increased contraception u access għal family planning u dan kollu. Pero, Interessanti li f'Malta, Foston Francesca Fenec, konti għadha kif spiċċat il-master tagħha, fit-teżi tagħha pjuttost t-indika bil-kontra li l-aċċess għal kontraċettivi huwa baxx hemm din il- u hemm għad hemm ċerta tabu speċjalment għal ċerta użu ta' ċerta kontraċettivi. Ġifieri apparti li Malta m'għandniex l-abort uffiċjali biex ngħidlek u ma daħalx l-abort mod uffiċjali. Allora tibda tajt, fejn E hemm daqsxejn su so strambezza fiha diġi mm -hmm. l-indikaturi għandhom ikunu li aħna nkunu qed nipparugunaw mhux mal-aktar baxxi jew l-aktar baxxi 1.13 fi 2021 skont il-Eurostat ikkomparat mal-jur average ta' 1.53 iġifieri hemm xi ħaġa stramba hemm hekk. Ħanejlek Andrew jien bħala ekonomista mdorrija li qatt ma nagħmel correlation bej fenomenu u fenomenu jħor wieħed ma wieħed imma tittara jisul l-model kollu xqet wassal ma inti il-rizultat u għal għedin 1.13 għam ċertu għaffariet illi għet jollu il-fertilita u ċertu għaffariet li għet baxxu on balance pero dawk l-affariet li għet baxxu u ma iktar b minn min dawk l li għedin jollu issa, u għada min li toll il fertilita ija il-fat li l-Maltin forsi u man as minn l-Europej fuq il-contraception varieties li għaw. Dika kiku muxa lija probablement il-fertility rate tana tkun terġi tar baxa. U għada min l li għattol li l-fertilita ija l-family friendly measures li daħħal il-gvern f'daw l-axar snin. Kiku muxa daw dawk probablement iktar baxa il-fertilita. Imbat għandak l-affarjet l kolla li semmejna li għati baxu increased female participation rate, il cultural change li diġa s-semmit, il cost biex inti t dar il fat li t-tibqa taħdem, il-nuqqas ta' miżuri li jajnu l-missir biex ikun iktar parteċipi, ġifir jinti tara dak il-1.13 uwa il net ta' daw il-fenomeni kolla f'daqqa. Għandi il l-professor Josenko Tajjar fuq il-linja li kollega ġo l università l tajba ġoż. Naturalment inti taqra ħafna l statistika taqra ħafna d-data, ma t isparax fl-arja, ċtaħseb li juma l-aktar elementi li għetu waslu għal din id-drop u jekk soluzzjoni tali li għalix liktar iktar ħagġa li għetin kwitani, meta tara l-istatistika, li jina naturalment għawek uh, n-mil uddim bil-reverenza kollha li xir il-kom għax uh, intkom l-esperti fil-statistika. Ma tibda tara illi mid-2012 għad-2021 there was a, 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 a strong drop, jwa quite consistent drop tal-euro. Stati ġviri donnu, donnu, għas um, uh, li per islop, jissu memx il-kupru daqseq ċar għal-kem bin 19 u 21 memx għavari jikbar. Mela, il-missoqsijati għajja, x'inhi l interpretazzjoni tiegħek tas-sitwazzjoni u jekk nistgħu u xinurku prawa? l ħaġa rrid nagħmel punt li l-popolazzjoni tad dinja qed t-izdid. sena għana xi biljun ieħor li qed jussu, li ma se tkun s tkun s s s s s s it-tini ħaġa iż dida ma ġietx għax żidu t-tfal imma wkoll għax aħna qed ngħixu iktar. Jiġifieri dawk l-affarijiet iridu nżommuhom x'effettiva. Issa l-issu hija li kemm fl-Ewropa, l-Amerika u l-Oċeania qed naraw u l-East Asia, qed naraw bidla fil-fertilità.

Għedin naraw li ħafna drabi inni ta' kippa tkunu li ta' etajiet zar. Għaw kisċus u koll. Emmin jajdek per eżempju minn l-rġil li l-pulġin tjaw underwear bil-lassu u koll l-spermnejt right. l-Europa, specialment l mons li qed nagħtu lill-annimali qed ikollhom impatt ukoll. għet qed nagħtu hormones l annimali biex jikbru jaġdu ħalli nikluhom maħna. u dak qed ikollhom effettu u il-fertility rate U xinu ma' soluzzjonijiet? ġifiri, apparti, ġifiri, xinu ma' ovvijament, rridu niklu aħjar, rridu jkonna ħwejjeċ aħjar, rridu jkonna prattiċi aħjar, fejn irdu morru għahna, għax din sessir problema għax verjek nibdaw nitkelmu dwar għanqas minn persuna, għanqas minn tarbija kull mara, se tarbija kull mara, straordinarji minn U problemi mara, għanqas minn tarbija kull mara, għanqas l tarbija kull mara, għanqas minn tarbija kull mara, il minn tarbija kull mara, għanqas minn tarbija kull mara, għanqas minn Miflok qed jgħinuhom pereżempju biex jixtu tfal meta jkunu żgħar li ma jqogħdux jagħmlu ħafna affarijiet invażivi għax biex tifriża l-bajt sitt tagħmel ħafna chemical interactions u it is very very painful. U qed in jgħidu l mela għax ma eżempju, pereżempju ċertu flus biex dawn ikunu jistgħu joħorġu jew inkolla jaħdmu mid-dar u jkollhom it-tfal fl-istess li għetna raw fl-Europa fil-pajizi fejn il-gvernijiet għet ċerta flessibilita fuq il-post x xol u il-work life balance li kanada l ħar li Malta daħlet fil-sajf ta' 2022 dak en biex zidu tfal ċerti pajizi taf Malta manniġ nix daqtek li f'daqt kamandom pajizi oħra. Meri, sammit il-bżon tal lej aktar il-ġil jgħatu il-dak taħħom, il-parteċipazzjoni taħħom. U fċerti fami għetna raw il-li l il participazzjoni fil-dar, issa ma taħna għanneċju li graduati u l-iktar nisa. U kullħat jgħajdek, meta jieġu biex jaraw minn għot id-dar, jaraw li l-inqat li għat jgħalla ħata għot id-dar. Issa jekk Malta għandna iktar gradwati u n-nisa qed jagħmlu iktar flus, x'ħaj jiġri hemmhekk? Għax kulħadd jaf għame jagħmel istan. Interessanti, grazzi ħafna lill-professur. Sorry, sorry. Li sabu wkoll kienet fejn inti għandek l-istess informali, jiġifieri għandek il-nanni għet jihdu ħtib, emmek it-fall kiena miktar minn one child per female. Idma, jekk kinti għandek il-migration, dik l informer network system mish edajem, u li raw li ktar li kiena mit-fall fil-fil- għaw, fler jasli u rurali, għax mek dejjem kiena t-baqa l-informer network system. Sí, okay. Issa jena għamil studju fu għawdex li jimqan għawdex l-informer network system tinqeret għax ħafna mill-lawċin iridu imorru Malta. U meri lawċin jikru għax bil-fors, jekk inti titkopri tistudi jew taħdem bil-fors titmur Malta. Ġifidin hija iktar ta' Malta li ta' Malta bħala pajjiż. Grazie ħafna, grazie ħafna Josen. L-aħħar reazzjoni tiegħek, Mari, fejn se morru. Le, jiena naħseb li l-istess pal diskors li qed fil-qasam tal-well-being u tal-kontentizza tal-Maltin. Irridu bxie mod nibdew mill bidonet li, -li nsiru iktar mm. aware illi l-ħajja mi jieġbis xol flus. Iżda il-bilanċ bej l-affarijiet kollha li jistaw ituk il-gost. Issa, anka jekk ifisser illi għal-ftit snin ħatkun paga aktar jew disposable income ha iktar baxxa milli tixtieq huwa worth it li taħseb għaliex jista' jkun li meta eventwalment ikollok it-tfal ikun tar wisq biex imbagħad ikollok it-tfal iktar li tixtieq. Fl-istess ħin nixtieq ukoll nagħmel shout out jew ngħid naċċettaw u jkollna fil-ħsieb l-ispazju wkoll għal-fatt illi hija għażla u minn ma jkollux tfal um għax ma jriċ, ija dritt tiju u għannan nirrispettaw dik il-għazla. Minar, u minar ma nħol ulu il-pressjoni enormi li, li di dej, ila, ila, għaddeja uh, għaddeja manki forsi jissa t-tizzit. Jena Dr. Mari Brigulio, u zeyru bat għandi l-Dr. Franco De Bono u għandi l-perit Dr. Robert Muzumeċi fejn maħom se diversi temi politiċi, ġvid diskussjoni zgur, mux sert mur f-silenzju taċi formi One. ġvid now. Andrew Atzopardi on 103, Malta's Heart. multi Afterbirths. now. On air now. Andrew Party. On 103. Malta's Heart. Mela, jina kem nintrodġu minna u nitlaq il-barra, nistaq nitlaq il-barra. Ġifiri għax għandi zoċ kollegi u għaj li zgur mandomġ bżonni biex njamlu d-diskussjoni. Mantant, jina għandi l-għawek l-perit. Eh, l-avukat eh, Robert Muzumeċi li, li, eh, li filli kandilil, eh, wujat, l fil-liġi publika għandi li l-penalista u għet naħseb l-aqwa penalista li għaw eh, f-Malta eh, Dr. Franco De Bono, eh, pero in the meantime se ne prova naqbat ma kert san biex nitkelmu f fuq s tal-ġemal ora għalli xnaf li għandu ximpenni oħra, imma bat eh, nistaw nibdew id eh, diskussjoni immediatament. Mela, Franco, jider li għandi l-kert, għani hu l-kert għaxnaf naf li huwa impenjat kert, lodwa għat tajba. Bonġu Andrew, bonġu li l-għu l-Franco l-Robert. Mela, kert, l jider il prim ministru għat jajt li s-servej stakom jisu huwa għaxej xettik u fuqom. Xtaħseb minn fuqda? premessu ma, smajx xqal, ġivim ma nistax n fuq xqal, pero um, servej u ma surveys li siru pratikament mod konsistenti kuj xar, kuj xarrejn u nasseb fċi kostanzi uħra meta servej kienu għet juru xejra differenti. kiena minnis fil partit laburista għet jifirħu l-unko l-instanajtu għad l aħħar survey l-ħarreċ, ikkonferma dak li kull min jimmilita fil-politika jiejdulek. Li inti l elettorat ma tistax tieħdu for granted. U din tapplika fuq iż-żewġ naħat tal-equation. il-Partit Laburista u l-Gvern Laburista jagħmel zbal jekk il-maġġoranzi, is-super li kellu mill-2013 li jaħseb li se jibqgħu miegħu b b'mod for granted,

se jarralu. Però, jien, għanajtek, segwejt u segwi fuq social media nis li taf li u ma attivisti fil-Partit Laburista e, li jimma kelleġ dik it-tip ta' reazzjoni. Għanzi pjuttos kienet dan is survey u mm. rjiena dak li deputati tana u l-kandidati tana u l-uffiċali tana għet ħossu on the ground. Għem dak il-sens ta' dweja, dik il-rabja ta', ta, ta, ta soċjetali fil-waqt li jadħos lafsa tal-għolli tal-ħajja, ikollok deċizjoni tal-orti li t-konfermalek li dal-kontrat li kien flagship project ta' amministrazzjoni ta' Joseph Muscat, pratikament kien fraudalenti. U għallura inti tibda t-istaxi sma, għallura il-miljoni li suppost nef u daw n-nis biex ta' unna state of the art għawdix u St. Luke's bidlu f fejn t-kura n-nis u fejn imorru jibidu l fejn U fil li għaddej kollu, u l-gvern ħallas il-miljoni biex daw jgħandu servizzi li kienu għat jena taw minn ħabel, f'kering Grek u fl-Istar Generali taw d tal-lum. Dak li kum, ovvja se l-equation tal-1 plus 1. Isma, jenat t u ħat t-iħore għawdi U ekun zbal jek xaħat dan il-sentiment jiddeċidi li jenjora. Grazzi, grazzi, ħafna kert, grazzi ħafna tal-interventi. Grazzi ħaddu, salve l u ma jissa. Franco, il-reazzjoni tiħak għal-dak li ġera? Il-Partit Nazjonal Saifi ser li jow jow dana u flug? Ja, li Nibda minn punt li għaddu famel famil kert imtsellimlu. Il-fat, il Prem-ministru ħas li għandu b-mod sottili juri jissu xettiċizmu fil-konfronta dawni serviz. kif kif għattinti. Tikna seppu kol ija sintomatika ta' daqxej għanizines, għalix, jiena ħankun onest, jiena kun daqxejn sorpris meta uffiċjal tal-Partit tal Nazjonali ta' Marjan Lauri. Marret emmek fil-Konsil Ġenerali u għadet ta' ma eh, ma' natuxkas il-servijs, ma' kif kien għalet. Però il-veretaj, jinn nati il s-sirta, jisalix. Għax, għax, fuq periodu twil ta' żmien u rew li huma kredibli, u rew li huma affidabli. Issa, ovvjament, ta' servi, xinu. Il-rizultat li ktar fidil, ovvjament, ikun dak elettorali. Però, jek jien għandi servi, fuq medda ta' snin, 10 snin, 15 sena, li daw il-servi zdejjem kienu. Uħet jista' kredibli kienu jirriflettu un ġara. Per għandek servi ftit qabel elezzjoni, tiġi l-elezzjoni u tindula li servi kun irrifletta r elettorali. By and large. Għallar, met għandek Prim Ministru illi xas li għandu juri da xettiċizmu nasib dikija sintomatika ta' nizines u Dak l ewwel punt li xtaqt namel. it tini punt, iva, la' nizines u fil dik li għal-maġġoranza kert għal-mit mit 2009, għax l-ewel darba li il-partit laburista ġab maġġoranza ta' 35,000 kienet fit-2009, fl-elezzjoni tal-MP, siġuri, di 35,000 ftit jow ftit inqas ta' maġġoranza, ilha me 2009. Em etna għara ftit għan restu, etna restu kol, għaliex, mux bis tal-vitals, għanġu għalija, imma emmu kol atteġġamenti uħrajn li kif għal kert, kert laqat il-musmar fuq rasu. Metin titiħu laffajt for granted. peremp esempio, jindej ħafna għaxu wa il-li li interessani il-mod kif i proċed tal-gvern fuq il-kommissarju għall-standard. Mux ħanetħol fuq il-kwalitajiet tal-persuna partikolari, imma kif proċed tal-gvern. Eġi firri fġiħ il-bambin li tibdel inti proċedura ta' ħatra. F'nofs il-proċess ta' ħatra, mux bis unbelievable, mux bis unacceptable, imma f'post li għamilt fuq Facebook id-deskrivejta bħala li waħda mill-ikbar daq it-tasta li l-istat Malti. Inti għandek requirement ta' tuterz. U jena forsi sensittiv iktara li għadi, għax meta suġġeret jien li l-ħatra tal-President imbidel bit tuterz kif fil-fadġiet il-lum, kont proponejta jien, mux il-Venet Commission. Jiena kont suġġeriet li kunem għanti deadlock mechanism ta' maġġoranza assoluta. Jek ma' jgħal. Għal-fejdi ma' ta' applikaxalaw. Senajt, Andrew, kont suġġeret li Mela qabel kienna, simple majority. Ġifieri qas kellek bżonn quorum biex taħtar President. Jiena meta kont fil-Parlament għadda kif jista' l ola kariga tal pajis naħtrua, blin tal-pajjiż naħtruha bl-inqas ta' maġġoranza. U suġġerejt it-two thirds. Però il ukoll li jekk mhux qed il two thirds, il-kariga ma tistax tħallija vakanti u allura għandek tagħmel anti deadlock mechanism li tkun biżejjed il-maġġoranza assoluta. Tajjeb tgħidli mela lura x'ġar x'sar ħażin f'dal każ li sar ħażin Andrew, li il-lasti f'nofs il-proċess tal-għażla. And that is what is unacceptable u diki ħarir arroganti. ħax inti ma tistax għax mhux xajan ħatar il-persuna li suġġerejt int. Law net isna qed ngħidu li dil-persuna biss kienet Ma kienx hawn nies oħrajn ma kapaċi, ma stajt tissuġġer xi xi Turi u koċertu ebbu sija ras. jew da, jew xej. Jew kif ngħid jien, jew xejn. Imma l-iktar li weġġatni, kienet propju l-fat li l-gvern xas li kellu xi dritt illi jibdel il-liġi Mar il parlament bidel liġi mela beda l-proċess tal-azla. Għax ma d mal pr mar fil-parlament, bidel il-liġi, ċala il-lasti biex ta' d Jena li jgħadawnu maffarijiet li, li jinkwetawna ħafna. Rimeta gverni hos li u għantitolat jgħadġi xibda l-mot, Dan u kwa rifles fissir. Jistajkun al-konsumenti. Ejfa, jazad ħattin. Issa, jistajkun marbut mal l li Jistajkun għandek dawn il-flejje, dawn il-numri kolla. Jattu kisu da' da' sensu bentajt il-men. l-atteġġament. Mux ħafna njiet. Il-mod kif jenħatar il-komissarju għal-standard si xie interessum. Bħal maftit li xie interessum. Kif jenħatar l-imħal u magistrati. Puntiħor, riform uħra jkun proponajtin kif jinħatru ġudika il maġistrati u <mix> l-imħalfin, jinnis <mix> ma jinteressomx. Pero meta ma tajkollu kazu, <mix> jinteressa imma ma jgħamilx il-link bej il-mod kif jinħatru ġudikanti għal-kastiju. Issa n-sensu f-entitlement, xanajd li l-abort. L-abort, tafu li bħalissa għanna liġi fil-parlament li għaddit mis second reading u issa għetnajdu daħat imbidel spicċa d-dormin on the back burner. Ej, so bħal meta kienu jikritikaw il-Dr. Gonzi, għax ma kienx jieħu voti fil-Parlament. Din għanna liġi, kważi identika situazzjoni, mux għed l-vot fuqa. Eda dormint on the Berner, jafu li daħlu fisqa, meta ġit proposta t liġi u jena fej maqbilġ. Jena maqbilġ, jena bort mux jisugġet li hoppa nitkellem ħafna fuqo, għax jem minnu iktar kompetenti minni u mux jisugġet. Tkellim tal-iex, għax dir li għed indaħlu la b'ir. b'er. Għed indaħlu U etna, insej, hulu xaħġa oħra U dik moġ bitniċ. Għaw nis fil-pajis. Jumma favur l-abort. U ma mejddejqux. Joħorġu għoddim kulħadd U jgħidu jien favur l-abort. Okej, nista taqbel, tista ma taqbilx. I kull għvern, għalis ma jħan l la U l-oħra jgħidu jien jimmarriċ. U daw jajdu rridu jimmarriċ. Probabli kont nitkellem. Imma li tipprova daħħal l-abort Er. U qed etta, leħda mhux abort me taħdanu abort. Mela ma ninsewx, għat t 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 li nis dal atteġġament ta' entitlement kif se jatlu int. Et Robert, inti mill-ewwel għal dar boħra iddefendejti l-Gvern u l-Prim Ministru dwar dan il kontrat ta' ta Stewart u Vitals. Ma jidirlek li fuq l-level fuq l-level tangibli kif se jgħallu kert fej spiċċajna fej bidu l-ħamim emmek għanna, sa' saw nġub argumenti kollha ta' dinja imma kenem commitment li ma' sarx. Ġbir xemx t-skuza fi di. Ġbir skuza il-Prim Ministru għal-mod kif argumenta fuq il-kontrat. Fejn. Fu l facebook ċat. Ossa, ċat. Mela għajdli, għajdli jinti xtaħse, porrajt, għan għamlu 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 Jina, t-li kienem sentenza tal-orti li sallu lumadamiex inġudikata li xemma appell. Pero din sentenza... Roberta Abela gives an excellent analysis on contractual law. Asepp kontet t-referi għaldi, le? Robert Abela għamel. Mela ħan uqqaflar għunu għal biex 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 tajba ħafna fil-parlament fejn spiega l-indoli kontratuali kif jitnislu min din sentenza u kif jabbenaw fi ċirkostanzi. Naħseb li kien kellu argumenti legali ċari ħafna, artikolati u jħan it-tendi illi Kienu argumenti legalment sani, ċem xem ċem. ċem ċem għvern, ċem għaran. Mela għanna mela jek. Inti, iġviri, inti tħares lejn il-narrativa kolla marbut madan il-kas. Il-għvern ħadem sew, le? Il-għvern ħadem. dal-argument li għet jamlu l-Partit Nazjonista li kienem Memorandum of Understanding għabel minn il-Vitals. Il-transizjoni bejn il-Vitals u Stewart kienet stramba ħafna il-flus li kienu għet juħorġu kull sena ma ma kienx għet ikun hemm return on investment fis sens tangibilita ta', servizzi da' skemet jina ta' il-flus. Dak huwa korretti jew skorret? Jina sal-lum rritnuqot fuq il-fatti kif kosta ta' il-fatti li memx s-btaru. Il-fatti u kif kosta ta' tivi sentenza Fejn li mħallef da' basqwa li il-li għet mil-kontrajenti f'dan il każ u mill konvenuti il-kontraenti, b'dan li kas il-vitals, sussekwentement l-Stuart, daħlu, jow i-prezentawir wiħom, b'intenzjoni fraudolenti fil-konfront tal-gvern. Jitnejko b'inni, s-ġifiri, dik tfisser fraudolenti le? Tista t-deskrivi għabħat il l il-layment terms, jiviva. U il-konsekwenza kienet li dan il-kontra ġi għannu l lata v Għad

Antil BOV, mm. antil HSBC, u tmur għant il-BOV, jew għant l-HSBC u xwet mil-banek. Mm. U jdu mu jisaqsu u jdu mu garanziji, u firem tal-mara jew tal-partner, u ta' dak u tal-liħor. U da, we are flashing in, għax flashing, għax u xfus fottoj li s-kellina, għednit u flus kolla, u l-gvern t-ġitaj l mela l-gvern huwa inkompetenti, il-ministru tal-finanzi, inti għed tajt laġi la t-melħobie, għandu klajt tarwana i warrab għal ixtimella ħbiħ dan il-proġett nil ħubih kif kamel Edward ċikluna ġibidi dawn timmel mela dawn inkompetenti, mela għandhom i warbu, naqblu? Se' ġudikaw il-nis. Ndibin ta' għodu minn arsbtaru minn arsbtaru. Seġġu dikaw il fil-ġudikaw il-nis. Fil-elezzjoni. Fil-bidu ta' dan il-programm, inti tistieden lil sur Sansone biex jagħti rendi kont. U kważi kważi inferejtu. Jien ma smajtux il-komment tal-Prim Ministru. Il-Prim Ministru mhux qed jagħti għaddietu lis-servejs. Jiena ħafna propositu. Wait. Is-servejs jagħtu snapshot ta' dak li jaħsbu n għal għaliex fl-aħħar mill-aħħar huma n-nies li jiddeċidu. Se jdeġidu n-nies. il l jina interessant il-body language tijaw. Il-body language tijaw, li kjo li tkun psikologu il-body language tijaw, għajt jajt ħafna. Robert is-soltu jiddefendi għatta bla ħabel l operazz tal-gvern, li kollu raġunijiet tijaw. Issa bħalissa mux. Għax il-li dan kien zbal, il-li mux neċessarjament kien zbal, għax indikazzjon tal-kelma frawda l-għal. Inferenza tijaw. Ettela, ettela, ma soltu il Mela, kif narajin, kif Int'għal ħafna, ovvijament, jem nis bħal Eidri li għamel din l-ġlida, f'ħafna mel-ħin anka wahdu, ta’jeb u juri l-apprezzament ta' dak li għamel, Eidri jendelija fl ħar, fl-interess nazjonali u fl-interess tal-pajis. Dak li għu punt li xtaqt għamel, so jem minu ħafnik tal-espert minni, f'dan, f'din li xu. Il-sentenza ħankun ma' maqrajt ix kolla, għandhewis ma ma' maqrajt ix xankun onest, pero dak dak ħafna mill-intqal. U għalfini ta' ġudizzju politiku, ma naħsibx li li u għet għandu biex jasal ġudizzju politiku jgħat jitħol fl-skużit għetzi legali ta' sentenza nfisa. Għalix, għax inti għandek, inti għandek, l-aspet legali fdal kas ċivili, tal-kawza ċivili. Imman bata għandek il-ġudizzju politiku. U l-ġudizzju politiku in nies il-ġudizzju tan n-nies, għax Robert għet is jessa jgħed n-nies. Ema aħna lek għedjen għawnek biex nikkommentaw. Ema aħna parti u kol mis soċjetà li se t-deċidi. Għallora, bħala tali, xinu l ġudizzju li se jamlu n-nis? N-nis mux se għoddu jitħlu fil-punti legali ta' sentenza, għax laqqa se jamma l-fej. Titħol fil-punti legali ta' sentenza. Kif għat t jendru? Jien naħseb li l ġudizzju li għet jamlu n-nis. Le għonet fuq il-servis, pora ma rix ninsa. Wieħed laqas irid jaġġel li mur minn estrema għal ieħor, jien naħseb is-servej dak in-servej wieħed irid jara jekk tiżviluppax trend Issa, xkellu da s-servej partikolari? Kellu li kien hemm il-11% fej, jek ma s-servej tal-Prim Ministru, bil-11%. Allora, allora il-bidla tant kienet massive illi tajt isma, bil-fors li għaw xaħġa unek, pero u kol najt li isma li naraw daqxie s-servej li misċejku, għanaraw għem trend għanaraw kien one-off, u għiħet li jara daqxie x-xenarju għaktar wiesa, biex najt fuq Però servejs Pero nerġu nkompli għal-vitals ċem il-ġudizzju li sejgħamil poplu, xsejku. Sempliċi ħafna. Kif għat inti, Andrew, eżat. Anka kiku stess, mik konċedi dak li għajal ħabib ti għaj, xorta l-gvern responsabli u xorta l-elektorat intitolat illi għamil ġudizzju negattiv. Kompetenza? Kompetenza? Tini ċan, Andrew. U koll, min għalman idħol fi skwizitetzi legali, mandiġ dubu sentenza ben motivata tal-imħallef da Pasquale, u koll l-elettorat u għan titolat jgħamil ġudizzju negatti fuq il-gvern. Għax il ġudizzju tal-elettorat, xsejku, isma, nef dal-pajis għanna zewġ partiti fil-verita, isma, da jada. U għallura, nemmen, nemmen illi l-elettorat, Iva, anka jek stess issa ħarġed il-verżjoni illi isma, il-gvern ġemqarra. Għanek konċedijilek, xertan kompetenti, għax jekk inti kont fil-gvern u ħallejt minn għarraq bik fuq dal-miljoni kolla, x'orta tal-elettorat intitolat jaddi ġu d għatti fuq. Ekk ġiri, et nikkonċedi fuq li nikkonċedi fuq li nikkonċedi. Għax il-sentenza ma għalieċ, -il mm. na ma naħsibx li għaliet, ħanajtek, illi l-gvern ġi ingannat. Fuq il-gvern naħseb illi ma għalieċ li kif fraudolent biex inkun fir. Tajeb, però però naħsibx li marret so far li tajt li isu l-gvern ġingannat. Tajeb, ma ninsewx il-gvern għandu il-mezzi kollha dispozizjoni tiegħu. Sabiex, jagħmel id-due diligence, jagħmel il-riċerki tiegħu, jagħmel il-verifiki tiegħu. Eġeda mhux qed titkellem. Ma ninsewx qalu times da lodu, times da lodu. Mhux qed titkellem fuq x'i persuni privati. Ma il-ġudizzju li se jagħmel l-elettorat, fl-aħħar aħna hawnhekk mhux qed legali jiena nagħmel distinzjoni netta u l-li namel għaxin n fil-politika. Min zaħir, kif kif daħil fil-politika Roberto Koll, wara kollox, dejjem għamil distinzjoni netta bejn il-ġudizzju u l-konsiderazzjoniet legali tal-orti u l-ġudizzju u l-konsiderazzjoniet politiċi. Dejjem zammejtom separati. Għalix, għaxu ma daċħi differenti. Jistow anka ma teċħi, ma separati, vera kunu differenti. Il-konsiderazzjoni elettorat xħatku? li jisma u għeduna state of the art u medical tourism u tawna barumbara. bara. Fu stop. Fu stop. Daku mandiċ għalfejn u għatta ħafna konsiderazzjoniet legali u għeduna state of the art bil medical tourism u tawna barumbara. in Innis l-elettorat dak li sejara u dak li interessax. Il-Times dal-Odu. Għax fl-axħar mill l-axħar, li, ta' fuq stari. Lista ġib zonnu kullħat. Għed nitkellmu fuq saħħitna. Saħħ, saħħitna ħajit. Jina najt, għana il-darba tkellim, tal-kem ma kienx parti mill pakket ta' stewards, illi uh, il l-sparta saħħamentali. Mela um, ta' għanna s-sparta saħħamentali. L-attivisti fil-qasam ta' saħħamentali, jina nitkellmu ħafna, jilom jitkellmu ħafna dwar bżon ta' s-sptar ġdijt, kif tal-onkologija u kif għamina uh, ta', -ta, -ta, -ta materdi, etc. Għanna bżon. Da' kieġi dejem fuq il-backburner, backburner, dejem bxie skuza, dejem raġuni. Um għandek dawn il-flus, kolla di down the il-train. Il-Stewart, il però il-lum fit Times of Malta, jamlu, u Times of Malta toħroġ il-title, jamlu din il-statement uh, gbir ħafna, għawe ħafna. Joseph Muscat and Keech Kembri, mizleda Stewart says, company argues in appeal that it is the victim of fraud at the government's hand. Mi, iġeddina, serja, eh? Di ma tpoġi lekx, ma tappan lekx, il-fiduċja il li għandek jew li kellek Josef Muscat. Iwa, iwa, ma jista jkun li kull proġett, kull proġett kellu xi ħaġa da. Robert, kif kif, kif tifhem inti? Għaliex jiena dan irrivelajtu li nnifsi jien, meta bdejt nara waħda war, war, wara l-oħra, vera kien hemm ħafna affarijiet tajbin li saru minn Joseph Muscat. Imma meta mbagħad tibda tara ma tistax, għax tibdejt inħossni jisni mixi wara l-Pite Piper of Hamlin in, isni wieħed minn dawn il-ġrieden jina, man, li nista namel f'dal istadju jina l-appell ma rajtux, fi sens rajt dak li jen fuq times l-appell ma rajtux kif ma nifem, illi l-appell l-anti li l-pozizjoni taħħom, jina li għandi għoddimija din sentenza tal l-imħallef de Pasquale li rritnejt li rajta. L-imħallef de Pasquale għajt, din l-orti ma għanda ebda dubju, ebda dubju dwar laġir fraudolenti tas-soċjetà Stewart li riedet id-dawara favur taħħa situazzjoni ikkawzata min azzjoni fraudolenti tal-preċedessuri taħħa ġifiri etnit kel-mudajam dwar il-konċesjonarju bilan il-li taħmel dak li ħna sejhulu ar indebitu in-debitu, enrichment Min fuq dar il-Gvern? danet jajdu l-mħallef da Pasquale dottor dr. Dabono, jgħja, l-mħallef da Pasquale,

għax jek ma s-servit għal sentenza, serviet u jina mek etni li metta ruħi għal ġudizzju politiku, laqas legali, laqas għal ġudizzju politiku, għal konsiderazzjoniet politiċi. Xienu ma l-konsiderazzjoniet politiċi? Dis sentenza li għadha ma d bel ġudikat naqbel miħat, servit jek xej biex tfakkarna u biex iġenna nirrealizzaw li l-poplu malti ġimu jgħet sbtar state of the art of medical tourism. U jina ta' barumbara, sen jibqa nisħaq fuqa, u fuq da biss issa jekk ġiex inganna til-gvern, jekk ġiex inganna Stewart, jekk kienx fraudolent dak, jekk kienx fraudolent liħor, fl-axħar mill-axħar il ġudizzja tal-elettorat se jkun dix interessaħ il-poplu. Li kollu sptar, li meta jkun marit, imur fi sptar u rikorri għal faċilitajiet mediċi adekwati. Issa Evariz Bartolo għal, Franco, Evariz Bartolo għal, ma kienx jamblet iġri, eh? insellimlu, pero kelli ħafna opinjoni tajba ta' Farist, fl-axħar zmin, onestament, mux ħanajt t-lift dik l-opinjoni tajba, pero ma bsalċ la ħajġi proħob dak il-mot, għalix? Għaxinan qabbel meta konti jif l-istess situazzjoni, iġiviri, jek da meta kien fil-parlament kienem tanta affarijiet li għet uħ. Kif għatem kien parti minn dat kif unba kif għapperat il-fissidġu, bedera kollu xikra. Jien najtek,

Inti Jason Mikallef. La Jason għad soppardi. Jason għad soppardi, sorry. U għedrin deli. Għasġej, għanti, nsellimlu. Lele ma' rritrat ma' Jason għad soppardi. Għandek difficulta maħat fil-verina. Onest, li vjer. Għaw għaktum dar rritrat. Sa' dar rritrat u interessanti ħafna. Sa' il-problem il-tajtu, il-tajtu b'kombinazzjoni xekket ma' Il-belt, il-belt da. Nittama,

ironikament, eħed li ta' kellom bump ma' l-partit, eħed moti jew piħor, pero jinn nemmen endru ġu dak li l-għonet kien il-Berdej ti għaj, kien u għadna kafe tal-Berdej ti għaj. Pero eħed u għad metat is un tibda li. Waħda minn problemi kbar li kellu l-Partit Nazzjonalista o Across the fl-aħħar snin kienet il-fatt illi kulħadd isib id-difetti f'xuxin. U naħseb illi waħda mis soluzzjonijiet hija proprju il-maqlub ta' dik. Li isma' ejja nfittxu tajjeb x'uxin. Inti f'pajjiż fejn għandek żewġ partiti u anka meta l-Partit Nazzjonali kien fil-gvern, nużaw din l-espressjoni ebroad church. Fejn inti għandek nies illi forsi minna 10 issues jaqblu flimkien fit min issues. U mbagħad hemm ma jaqblux. Ma tistax inti tippretendi li kulħadd jaqbel f'kollox il-ħin kollu fl-istess partit, u nemmen. Kif t-ġesti problema Kif t ti... u ma tistax istax tuqqa ħin kollu, ma l-inna għabel mi Kif flasġa <fri> l waħda ma għabbi xmija, għakna għabdu naħtu, jisna U dak li ġara fil-partit, jisna għajan e, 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 kunu onesti. U nemmen, illi biex il-partit nazjonali jisterġi rruħ, irrit sa differenzi ta' diversi nis li U <gul> l-veritaj, li rridu nifmu, għax bdejna, ħat narcissist, u kullħat egoist, u kullħat ta' u da' kaxek, u da' kaxek, un si buddi It snowballed, it snowballed, kibret enormi, it, it, went out of control, u naħseb issa għasanna f-moment ta' realizzazzjoni. Le ma nistax naqdu najra u narcissist, u egoist, u kullħat ta' s ministru, u kullħat ta' u kullħat, hatta... għaxin kella għan ispicċaw, ma naslum kien, U wasanna f-situazzjoni, u dak li vera, meta t-għot is, jinn nasib li fl-axħar mill l-axħar, il il-ġurnata li nistanajt, li il-lum il-ġurnata naħseb li għajt li għanu ma maħbib. mill-li rajt jien, nasib li għajt Jason għanu maħbib. U jem il-saxħa u ta' anka fil-lejber, kellek fil-passat, meta kellek l-Alfred Sant, kellek ġliet intern u apertu publiku, Imma ħafna minn kien kien nies li clashes. Jien nista' ek eżempju, ċar ħafna. Georgia Bela fi żmien meta ġie marġinat. Illum it-tifel tiegħu huwa l-kap tal-Partit u għall-Prim Ministru ba' elezzjoni, irrid għan jiena semmika ta' Tony Abela. Tony Abela li għandi rispett enormi leħ. Tajjeb kien fil-Labor Party. Meta laffajt fil-Labor Party ma kienux sejrin tajjeb u kienu sejrin ħażin fl kienu u għentu to minn tof li telqom il-partit. Tajja għax ridu s-serjeta. Da' u marri partit l-alternativa, Tony għabera meċa ħagħa kważi impossibli, impossible, impossible reġa mar fil-Laber u sar Deputy Leader. Okay. Eġi il-partit labur sa' la Ma' għacġi għajtis ma' għax da' marri il-partit partitiħor u sar sattini l-ola kariga okay. fil-partit. Robert, Deputy, deputy Leader. Jistajkun il-partit laburista jgħat eh, fil-stadju illi għet jirrealizza li jatmexija ta' Robert Abela, u għallura din it transizjoni issa bdiet su Robert Abela sa l-elezzjoni li għaddit kien għadu riding fu jirkeb, jirkeb jir mux fis sens ħazin ovvijament, ma jirkeb fu eh, il-popolarità ta' Joseph Muscat, fu l-istil u l-operat, u issa għet jibda jgħamil il-model il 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 tijaw ta' tmexija. Jista' jkun li, issa għet nibdew naraw, jew se nibdew naraw il-Roberta Bela bħala il-modell ta' tmexija la' Borista ġdida? Mela, jina nibda mill presuppost illi Roberta Bela jrid tirġa lezzjoni l-elezzjoni li ġejja. Ġifini, nibda minn dak il-presuppost. Inżid nosserva illi kellna 10 snin tal-moviment laburista u l-partit laburista fin kellu survey selezzjonijiet wahda wara l-ohra illi they never faltered u kenna kritika, kellon kritika along the way kritika piuttost ħarxa editoriali ta' gazzetti indipendenti il-media indipendenti Mini nazjonalisti? Tini ċans, tini ċans. Però s-servis naħseb l-ewel darba fil-15 sena tiniftiċat. U l-intellettuali u l-akademiċi f'dan il-pajis jinaqdu fl-imkien. Pon pon minna l-imparlaw. Pon minna l-imkien. imkien U jivaw, jgħanidu settur tal-akademiċi. Illi jinaqdu fl-imkien fil-konfront tal-Partit Laburista. Kellek għaxar snin, kellek għaxar snin, insomma, jow l allejati li jiduru ma l-Partit Nazjonalista, kellek għaxar snin, il-Partit Laburista kien assedjat, kritika ħarxa, mill-aktar ħarxa. So. Partit Nazjonalista li kien ferm aktar ħarx minn dak li qed naraw issa Però l-Partit Laburista never faltered. Din hija l darba fejn il-Partit Laburista minn servej uh, li jiena ħafna wejt jidher illi li, ill -li, ill -li faltered, ja. Għal um, dal moment, dan huwa moment fejn għal menu sa' issa jider il-li il-Partit Laburista t fil-grip. Id-dunkwe, U kollu, u għallura il-modell illi adopera il-Partit Laburista fl aħħar xarxin, ħadem. Bil-kritika kollha. dan l-istazzjon, għad-direttura, u għet mill min, min kritiċi minn minn mill-kritiċi um, Aperti aperti, tal tal minn il-mod kif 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 minn minn dan l-istazzjon, tajjeb, ta ikkritikawħ per u dam minn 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 Mela minn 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 dik minn dik minn Guarda coincidenza konċidenza, Jow, forse mux daqseg konċidenza, Għanna din sentenza tal-vajtil. Strittiħu kondizjoni taħħa. Pero jina nifem il-li miex mi sentenza bis. hemm affarito oħrajn, jina nemmen il-li k'eku opinjoni, mux neċessarjament -e jina korret, uh -huh. l aspettattiva tal- min huwa propens il-li vota l-Partit Laburista għanna sa' 10 snin ta' jistennew minn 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 illi kritiċi ormai issa qed isir l-elettorat għall-ewwel darba, hemm issa nerġa' diġà da servej wieħed iridu naraw ikun xi hemm konsistenza, eċetera, eċetera. Apparti minn hekk fakkar niftit ukoll waqt li kien qed jitkellem. il ver għandu raġun, issa forsi il-Partit Laburista l-ewwel darba qiegħ salib it-toroq. U hemm l-elettorat li qed isir xettiku. X'se jagħmel? Naqbel. X'se jagħmel? Kif se jreaġixxi? Meta l-Partit Nazzjonalista wara l-elezzjoni tal-MBP ta' 2010 il-poplu batlu mezzaċċar u ma mel xej, għara xġara. Eġeri, għad baqalu zmin, baqalu għarba s Jista' jkun iċ-ċiklu tal-axar snin? Ma nemmiex bda ċ-ċiklu tal-axar snin, għax daw, jifim, id-destin tiktbu jint, meta jgħat fil-gvern, inti tiktbu id-destin tijak, ta' jgħat, sa' da' tanza kemmi kun għoni, xtaqtaraf ti' sentenza il bello della diretta. Mela, għandil nikita edha fximkin fil-Flair Waves emek, kem najtokoll il-li jim, per eżempju, kont Ostri sajiz, dux jtta maċ, s-sekken diretta, partit Nazjonalista, xe t-let snin ni stednuni mkien, ġviri, dal l ma nafx kemm il-storja tella, dwar, l-lu laqqa ma Ġviri, ġviri, diversi min minn juzbuk, minn u għalaw tri dwar il-minar l-lebda apologija dwar dak li kienet ġivjil-Partit Nazjonalista, ġviri. Mux jtni femezat il-ċertu. Minti xe t-fem, il-li daċ l

Il-partit laburista għu għabben l-istazzjon? Jib dal-istazzjon istiden kull membru parlamentari. Mille muxa l Il-partit laburista għu għabben l-istazzjon? Ben vizz ġi fi. Ben vizz kull stilja. Kull li kunem. Eh, tiġi. Għu il partit Dak li u tajjeb jissemma, jiva, jissemma u jiġi moti l-attenzjoni kolla. Għadin nikita la mango li jek minister zbalja mill ezekutif tal-Partit Laburista a propositu, l-odwa tajba Nikita. Nek, kif tamel, li analizi tamel ta' dan s servi jek tarax pala a bump in the road, jon kella u ix riflessjoni ta' issues aktar profondi nis Andrew, ovvjament jina naħseb li kull-tervej u importanti, kollox kienu faqtu bħal-dajjem, pero naħseb li xaħġa li għatman biddel f'l-axar għax-15 sena. Il-parti t-laburista għatman biddel xaħġa fuq il servej Ġiviri rajna il-parti t li għazi bidlu l kaf għax kinen il-tervej. Un-naħseb Franco, skuzani, mux Franco, naħseb li reċentament

ta gvern iġveri naħseb il-li janka kif għal Robert il-li dun għaraw servej għara jħor xħajuħħu xħlaħar minn Ovvjament, tajjeb li jina ta' widen, naħseb il-parti laburista għatma għal li għamel kollox perfett, għatma għal li ma kellux nuqqasijiet, pero dejem ħadem fuq il-fiduċa ta' nis u naħseb il-li l-istrategija tal-parti laburista kien għessuċess. Għandi zvon t-imbidel, għandi zvon. Għattitkelmu fl-ezekutif internament dwar dan il-servej?

em il isqol preliminary report ta bel ħass jew ħatt dan il pajji jew tidinna ma kien tiej u kien dejjem min ta qed din bi ja ti support lin negozji u l-familija speċjalment bis-saċidju fil jew il fuq in negozji u kol l familja u sawal negozji jibru na ħsabiena dal ikunu a tħosbun is-ġirjan qalam tista' servajemx biss il background tal-istorija em a faħduha li ja tixuf il pajji u fil-dunya li wieh hada l-tijaċi anka attenzjoni għal-jom, pero dejjem l-istabilta u ċertessa li jokka għver laburista kompla jħalla l-ok għal-kabir ekonomiku għu ġvri xaħġa anka fuq il-istjuwar ti kontu għasistan u għal-kontu sensi għuikom. ħar l-axħar vera u jħet rizjonalizza ġġara, pero jem barra jisul l-istariet naru. Jisu n-nies l-lum għandhom xaċċess sa' servizz ta' s-saxħa, jisu waqt il-pandemija il-gvern mill miljati servizz ta' s-saxħa eccellenti

fil-kura tal-pandemija. min ħabba li maqad l-ura biex niprokurjaw il-battin, betta t-tenna sena wara l-ohra wara l-ohra, iġbiri ridu nifmu u koll il rejaltajiet illi li ma kienu xifjanat. U l-Ukrajna, u l-gwerra tal rusja u l-Ukrajna. U l-gwerra tal-Ukrajna. Iġveri, Iġbiri, iġbiri, iġbiri. iġveri, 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 enough, huwa Iva, jek kem xaħġa u l-lum stess il-Prim Ministru t nisimaw jitkellem dal-ħodu u talab l-Avukat, l auditor Generali biex jinvestiga l-spending. Iġu mux għetnerek li jek kienem kien għan mannix naraw xinu, ta' jek li naraw għal-kull ċentezmu. Imma fl-ħar mill-ħar, il-servizz ta' s-saxħa għadu għaddej il-gvern ġiġa għarantisġa li ħajkompli, ħajżom minnis, ħajżom kollox u ħankomplu mela jien bħala ċittadin li tar ħaġa li tagħmel differenza f'ħajti hija dik. Issa laqgħet qed nitkellem blenti jew b'kappell politiku qed nitkellem bħala ċittadin. Però, però, però ma jinkwitax li ma taħna... Dawk kienu l-ammonti ta' flus ta' flejjer da' kif kien hemm il-misteru tal-HSBC u kif inbiħli l-HSBC u tal-Lavembra u daw il kazi kolla li li rajt li sew kienu jitqedu fuq il-fuq-L'In't. Jiena tinkwetani ħafna, dawn ma flej ta' xinkwetani illi tal-qaddis su tal-falabien tal Illi li kien il-konsulent legali ta' u mux li kien konsulent għax għandu dritt u mux li zballi li għamlu skanska u l-nuqqas ta' materjal li użaw anka fil-binja, jien ta' xin il-waver li ta' l-gvern da' fizmin li ma nistawxin xin l-skanska għara x-differenza l-lum. Eżur, għana li xin il-differenza li l-lum jamlu l-podini un tu għam regal, un tu għam miljoni, mimmit miljoni. Dak, u vera għam differenza? Vera għam differenza? Le, isra tu għam prezent. Jollum, Robert tabela per il-Ministru l-Auditor Generali biex jinvestiga anka l-spending tal-ħosti tildi. Għadu partin tattu nistak li għanti tawajfer. u għahna għanna situazzjoni fejn fis situazzjoni tal-Vitals u tal-Steward, għahna jekkidawna jitilqu, raġuni tkun xitkun għahna n-200 miljon. Ġveri, nasa par mill-li ma' natu xwejda. Tajb, grazzi la nikita bħal dejjem il-pieġer ti għajni t Reazzjoni, reazzjoni ta'. Jina naħseb, jina naħseb li li għalet nikita, nsel nikita, li jisu l-importanti sma, jisa kanta karotza, l-importanti li muqqafx ma' kellekx ti mal-ġemp. Lele, qed jitħaqda. Lele, mhux dikwis, ġeġ għalet isma' għax is-serviz tas-saħħa, baq għaddejj. Lele, tmul ħafna ol-tre. J' jekk inti għandek gvern li qed jonfoq il-miljuni u ħad ma jaffej marru, naħseb il-poplu tolat. Jekk il-gvern qed jowdsourcia l-operazzjonijiet, ma nistax naqbel ma' nikita li issu everything is smooth, għax tant issues u problemi. Lad direttura l-Gvern qed ikolli outsource l-operazzjonijiet. Mhux qed ngħid li qegħdin f'xi kriżi, għax vera naqbel magħha. Għdejnu minn pandemija, il-gvern kienet xi li d-dinja k'net il-la ma tala paja u iktar u għeħe il-gvern by and large jessan kħenġi li kritikajt, pero by large u imenisht. Ta' jieb biex nkunu ma' redux impin stampa pa ta' li Però krizi, pero Vera, ma' sentenzi fħajt rajt da' għamux ħazin, u mandumx biex inti għom da' sentenzi. Il-ħabib ti kwota paragraf 501, jena ma' ġejċaw bl-intenzjoni li nikwota sentenza, kif kifat, jena l-ġudizju ġeneriku, tajjeb li l-gvern u jiet sptar state of the art u medical tourism u id-deliverja barumbara. Dak il ġudizzju li jien etnajt li għalmenu fuq dik għena naqblu. L-gvern xa u ġudizzju negativ. Issa, baqa zmin, għattu kol, jiddependi l-gvern kif ser xie. Baqa sena għal-elezzjoni tal-MPs u naqblu li dak il-kull laqwa servej, il elettorali u baqa erba snin għal-elezzjoni ġenerali. So, issa għveri t Robert għara l-paragraf 501, jinsan għara l-502. Għadini għawnek taħt għanna paġna 133 u 136, i dini sentenza ta' 136 faċċata. Ma tistax taqra paragraf in isolation, ma għala għara l-ħabib tijaj il-paragraf 52. Il-qorti tistaqar, madan kollu, illi jgħat ta' sewum għazba, kif personi responsabli mill autoritet governativi setaw au għacċi jidħlu jitħlu għal tali obbligi daqstant stanton il-użu fuq il-gvern. U trid temmen, ma tafx, imma temmen illi tali obbligi. ġi minnu ma sunt possibilment riżultat ta' ingenuita'. Mela jgħan għajdu għu of benefit u data u paragraf ieħor. il u il-503 u jkompli l 502 Imma dik il-parti li xaqti kvota. Il-503, il-qorti tinsab ċerta illi ebda persuna li għanda l alba l-interessi tal-pajis ma kien jitħol għal-tali obligona l-użi jek mux għaxim mod fawdorenti u għarriqi. Għawk, eħna jdu bingenuita? ħadti jilek. Eħna li daw, Imma Ema xorta di l-inkompetenza? Xorta, xorta għajlek isma. Jena xorta titulat Na, di ġudizzju u ek politikament. Xorta l-ġudizzju tiegħi ħajkun kun negatiju? ċoż, inkompetenti. Etnaq blu. Esa, xallim għal E li interessani, li nifqa ura il-service eti riflettu da sentiment Ta’ ġudizzju negattiv fuq il-għvern. fuq l-issa sentenza, li kvata Robert. A tajjeb ni kvata u kollox, mux jinkunu selettivi. Eġi, jena, nistan erġantiju lek l-ura. Nistan lek l Ġifiri, il-paragrafu 502-503 jirrinforzaw propju il-razzjonal tal-imħallef fil-paragrafu 501. Jekk il-Partit laborista u ix kompetenti jew le, ser jiddeċidu n nis Mux mm -hmm. ser jiddeċidu ħin jien istan esprimi opinjoni. Dottor De Bono jista jesprimi opinjoni, naturalment. Signorijat Jakob Kolt jista tesprimi opinjoni, kullħat jait jista jajt Pero fl-axħar, ser jiddeċidu n-nis. Il-parir, il-parir. Illi l-elettorat u għantitolat għal-ġudizjoni għattiv. Jina nħos. Ibbazat fuq dak li mill-istess sentenza l-kotajt. Miex kustjon l-inħos, il-direttorat jek għandu, jek għandu, jek jħos li għandu jgħati ġudizjoni għattiv. U għal jibbaru li għati ġudizjoni negattiv. Jina l-istanajt, jina l-istanajt u għalli xandu il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista għandu model ta' 10 snin illi minn kejja l-kritika ħarxa li kellu b-mod kostanti, il-nexxilu jieleb dik il-kritika u jizzom il-nis warajħ. Dak il-modell ħadem. Ma narax raġuni għaliex dak il-modell. Ma narax raġuni ma fil-konkret, ċinti t-sugġerixi. Eġi fil-konkret, eġi jina etnajt, isma, kważi kważi, nistaġeb, kieku. Meta, meta, Sentenza. Jui, wehat, meta nara dik is-sentenza, kont nistaġab kieku l-poplu ma kienx ikun irrabjat. Issa ħana mill punti ieħor ukoll. Ir-rabja żwanting nifhimha, però ejja ma li l mibeda jiena dik ma naqbel maħħat. ħaqat. u wieħed għandu jagħmel l-argumenti tiegħu, wieħed u intitulat ikun ftit irrabjat meta jara dawn l-affarijiet. Però ejja nagħmlu distinzjoni bejn ir-rabja u l mibeda l mibeda meta jibqa' u jena kontrija Taj, so anka fejn għandek protesti, fej għandek manifestazzjonijiet, huwa normali li jsiru, però għandu għandat tinżamm il-kalma nifem il-poplu kun irrabjat, għax meta tisma' daw l-affarijiet, ovvjament kun irrabjat, Per li Robert qed nistaqsi. Imminti fil-konkret, xit meta qed tgħid kien hemm mudell. Eżattament, x'għandu jagħmel partit Laburista? l opinjoni tiegħek dejjem. Kellek għax snin tajbin ħafna għall-Partit Laburista għaliex kellu situazzjoni fejn kellek kritika ostili tajjeb. L-avversarji tiegħu kellhom kritika ostili fil-konfront tiegħu. Fuq li grant il-Panama. L-avversarji tal-Partit Laburista. semmi. L-avversarji tal-Partit L-avversarji tal-Partit Laburista kellom kritika ostili. L-ambjent la la, la, la la, la, la disastru. Inti ti kritika. Però mhux mod ostili. Però inti, you're singled out. Tuħux ċiviri inti ma t-ir-reprezentax il-private. ħan kermu ftit, permetti li ftit. Ma la t-kermu. Inti. La kritika, jammeta. Meta tkun inġustija, permettin, meċ inġustija, kienem ħafna f-fariri xie serja ħafna, ħafna. I permettin li konverza ftit. Juri il-kritika, inti t-kritika, pero t-kritika b-mod illi muħi sottili u għafettif, pero muħi sottili. Il-Partit Nazjonalista.

Mela, allura, meta ti tkellim fuq model, jiena ti fuq dak il model Mela, inti għandek, il model tal-partit laburista il-li ben so, kif jilħak l-aspettativa tan nis Eċċellenti, you have to give him Għandek il l-avversarji il-li huma ma post dalija l-affari jibdew jikkalmaw, per bħadġara li ġara. Il- Me bizzati għaj xaj, il realtali li jistajkonna għoddimna minn sal-qoddimi, illi f'dal-furur, dal forur e tracci elementi eh...

Issa, ġelija. Jiena għandi situazzjoni. fejjek jek ħan kun ekk jurit ħafna kif għajda, Jekk il-Partit Nazjonalista irrid jerġeb daħ jirbaħ l-elezzjonijiet, irrid iġib miegħu nies illi fl-aħħar elezzjoni tifutaw il-Lejber. Sekonda waħda, tieni ċans. tini ċans, għax dan il-pajjiż nofs miljun ruħaw. Nofs miljon ruħaw. Biex iġibhom miegħek daw, tittoqgħod tat-tett ma tweġġagħhomx.

Insellimlu. Dil-kelma edha edha uħobb il-politika, edha tatta l-politika, kena t-tif il-partit nazjonalista, kena kun il-gazin tal imqabba pa li l welkam. Eja, hej, eja, eja unni. U da kandu jkun l-atteġġament, jennis fil partit nazjonalista li doħod welkam. Grazie ħafna Robert Muzumeċi li. Um, uh, uh, kiena wek jiddiskuti, um, uh, grazzi ħafna lil Franco De Bono, grazzi ħafna lil, lil Nikita Alamango, lil Kerr Sansone. Um, Issa nkomplu nidiskutu ma di darba s għal suġġett ieħor uman, soċjali, uh, dwar personali kienet f'koma u mietet u u d u li kellom jittijdu, jkollhom jittijdu f-ċirkostanzi bħal dawn, diskussjoni tkompli u tkompli mod interessanti għaxum bazzend trattaw kol il-ħabs. Fejn, saftit s Uh, saftit momenti ilu, sa xor ilu, kienu għet imutu wieħed wara liħor, wara liħor. Ipaw um, e man. Andrew Azzopardi. On 1-3. Malta's Heart. On air now. Andrew Adsopadi. On 103. Malta's Heart. Id-diskussjoni tkompli, mi għandi zoċ ħbib tijaj, għandi Dr. Carlo Calleja, u professor Pier Malija, tnej esperti fletika, tnej jitkelmu jirriflettu ħafna fuq dan il-sujġet, jina ftit ilu rajt uh, storja fuq il-Malt Independent il-Sept -il 11 ta' Marzu, so woman who spent four years in coma after car accident dies. Mela din l mara dis senjura li għawek n-sellem il-memoria taħħa, ma nafiex imma n-sellem il-memoria taħħa, u n-sellem il-familjari taħħa, naturalment, u eh, pero din għamlet erba snin f'koma. Eh, u, isu xprun għad il-mistoqsija f-moħi. Mistoqsija f-ti t-ibsa u f-ti t-ro, għana melek. Ma mara illi ma kellix ċans teħx. Kenna n ninvestu dawk il-flus kolla unħallu et namlu il ħaġa it tajba diment li konna nafu li memx ċans il-li di terġa' l-ura. Naturalment, ta' dik il-premessa. Fadek Karlo. Kif ta' jtint, din imiex mistoqsija faċli, għawnek għedin itkermu fuq ħajja ta' persuna, bil-familjari taħħa, ma' mux sen kun għedin nitklu propju f'dan il-kas. Ma' għax Ma' nafux id fuq dan il-kas. Ma' dan il-kas. li għanna nitkelmu fl li għanna nidiskutu din il-mistoqsija. Meta' għandek persuna li tkun f'koma, u ma nafux dik il-persona tkunx tista' terġa' tiġi jew le għal ħajja għal ħajja normali. L-ew il-mistoqsija li rridu nagħmlu hi eh, l net xtibta ħajja aħna qegħdin nistennew. Jiġifieri mhix sempliċement iva jew le, imma rridu moru li l-in minn hemmhekk. Jiġifieri rridu nsaqsu. l Iħviri, eh, law net tajjeb li l-bniedem jirrifletti u li aut likun autonomu fid-deċiżjoni tiegħu ta' xi fil-ħajja fl fil il-persuni il ta' madwarom jġifiri kem relatives kif ukoll it tobba għandhom din id deċizjoni importanti li jridu jgħamlu. Da kollu jinfluenza u koll x ta' kultura ħana għanna. Aħna għanna kultura illi kull persuna aħna deċidu arbitrarjament jekk għandix tejxjowle. Jow edin nibnu kultura fejn Għedin n-pogġu l-kulħat fuq magna u t il-ħajja kemm jistajkun. Għallura għedin namlu jissu z estremi. Min estrem dik it tendenza biex meta jifettillek taqbat u t fil-ħajja. Jonkella l-estrem li li t-tawal il-ħajja indefinitivamente. L-argument ekonomiku għandu jitħol fil-computation. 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 L-argument ekonomiku fuq L-argument ekonomiku jiġifieri allocation of resources fl-istar partikolari. Allocation of, resources fuq livell nazzjonali imma wkoll fuq livell globali. Xi drabi jista' nkun li nkunu aktar moħħna li nżommu persuna ħajja. Meta ħana nafu li madwar id-dinja għaw tant li mandomx dawn l-opportunitajiet anke għall-affarijiet l-aktar bażiċi. Iġveri dimmi x xaħġa li it-tabib personali rritiħu din id-deċizjoni, imma dawk li u mankarigati mill-distribuzzjoni ta' dan Pier, reazzjoni tija għal-storja simili ta' din. Reazzjoni tija ija di għaxnina kustjoni li la għaddeja mizmin ta' terri skjavu għi daw. That's right, that's right. Daw ta' nista, daw ħagħa jem kbira fil-medja u fqalp nista xini koma u persistent vegetative state. Ġifiri, dina probabli ma' nafx il-detalji ta' xa, pero ma' kienx f'koma kienet f'istad vegetativ. Li t'fisser li kienet ħarġet minn dik iż-żona fej aħna najdu l-end of life waslet li jitmi minn ħajja. Xit fisser ġridi jissa tkun waslet fistad vegetatif, jek miex edha fuq magni jew respirators jew kiena t kienet terriskjavu, u rajt kull ma tkun trit di titmaħħa. Ikollom ċertu parti mill moħ mux li naħsbu, parti mill moħ il-brainstem li jkun għadu ħaj, għallura il-riflessi autonomiċi li tħabbat il-qalb li n nifs li ċaqal u lajnej, daw kolla jkunu għadhom. Ma jfissix li jgħet il moħ il-korteks l-kortex ma jkunx għet jiffunzjona. Iżek għandek l-lenti tal-kamera ma mandekx film. Right, mela, li rridu nifmu huwa li daw in nies jidħlu f'daw l-istat imħabba avvanzi fil-medicina. Il-medicina għet tamil xogħla, għet t-prova s-salva il-ħajja tan-nies. Tajjeb, l-istat vegetattiv fil-1972 ġi definit, all right, dejem, dejem, dejjem, dejjem, dejjem side effect ta' medicina entuzjasta biex najduwek, L-ewel kazi li kena, in-nis kienu jajdu mal fej l-lulidi fuq magna. U kella tkun anka l-knisja fil kasta ta' Karen and l-Amerika li t-defendi familja biex jaqtawa minn fuq daw il-magni. Iġifiri, Kienet ħaġa leġittima. Jekk ma mbagħad insertam mhux fuq magna bħalma fil-fatt din it-tfajla Keren għamlet sitt snin oħra, tistenna mhux fuq magna u bagħgħu jiffidihaw għax kienu familja Kattolika. Però rridu nifmu li huwa sajde tal-mediċina fin-natura ma teżistix l-istat veġetattiv, waħdu, ħatma ma u jidħol fis-stat veġetattiv. Mm. Allura u bżon, iġifiri, ta', ta konsultazzjonijiet publiċi. Dena huwa dokument li għadu kemm johroċan anka mill-Council of Europe, mill-Kumitat tal-Bioetika li qiegħed fuq u jiena, illi, illi daw l-affarijiet iridu għom mal-poplu. Ma nistgħux aħna l-akkademiċi biss All right, so, niddeċidu ngħidu aħna studjajna l-filosofija, aħna studjajna l-mediċina, allura aħna biss nifmu jew aħna fil-politika u aħna biss nifmu. Il-politiċi anzi huma f'pożizzjoni ħafna aħjar u biex ngħid nobli nobbli tagħna, għax il-politiċi huma nkuntat man-nies u huma they have to face il-diskors tagħna u nikkritikawhom Għax huma jihdu d ta' xiex il-pop issa, inferna, huma għet jahdmu għal vot. All right? Aħna rridu per livell. Rridu Ekku, propju fil-ġerni tal Royal College of Physicians, ħareċ artiklu interessantissimo kem l-Ingilterra jipruvaw jihdu l-feedback tal-pazjenti u l-kerers taħħom, imma esu tikbox u ħatma verament jatiqas U kem u importanti għax u ma daw li għet soffru di l-esperienza. Għandi l-Dr. Vicky Gauci li edha fuq il-linja l tajba Good morning, bonġu, bonġu l-kulħad. Viki, reazzjoni tijak għal di l-istoria? Iva. Ovvjament kif għalu l-ohran kollegi tijaj ma nafċċeġat l-istoria ta' din il persuna pero toħlo punti ta' diskussjoni u kif għal ta' jeppjer rriti siġ dan il-diskors. Rridu nisimaw, xiridu, per eżempju, fil-kastijaj, għala persuna b'dizabilita' Nistanajt li il-maġġoranza tal-persuni b'dizabilità ta ma jishtiqux illi e, titħol l bħala public policy għalix tkun perikoluza e, fejn jinqata il-lajn u għanki għalix tkun edha taħt il-messagġ li dawn il-ħajiet maħnex worth living unless inti tkun fit u productive. Rridu nuqodu ħafna attenti. tenti Ġifri, tajjeb nisimaw xinu ma jajdu n nies li għetieċu din l esperjenza xem ħafna immaġinazzjoni. Xini li tgħix bid-dizabilita' u jkun li jittihdu deċizjonijiet li minnflok li l-persuna nofru la servizzi u s-sapport li għanda bżonn naqta u shortcut u nofru option waħda biss naħseb li tajjeb li meta ikunu se jisiru dawn id-deċiżjonijiet jiena u l-alternatives kollha. Ħalli l-persuna tkun tista' tagħmel għażla eh, verament informata għax il-periklu jkun li inti tiftaħ bib u mbagħad jinfetaħ beraħ speċi ma jibqax għal dawn in-nies biss li titkellmu fuqhom intom, imma ukoll għal kull min skontajnejn min se jiddeċiedi dawn mumiex worthy of life, grazzi grazzi Grazie, uh -huh. uh, gra grazie uh, worthy of life, tajt l-ekis like sentenza, sorry. Ne, ne, ekko, ekko. Ridu, ridu nisimaw, ħafna iżjed. Kif, kif anke għal, Pier? Grazie, grazie ħafna. Vicky, skużawna x'edin tajt ħafna fil-ħin, argumenti oħrajn, ma, ma, ma Vicky, niringrazja ħafna x'o li għetta, mel Gawċi eh, l-Universita. Eh, reazzjoni għal-għetajt, eh, għal-għetajt, essenzialment, eh, Vicky, marx. Fadik għal. Ili ridu, għabel ma nitkelmu fuq għaffarit pal-loktanazja, ridu nifukaw ħafna iktar fuq dak li għajtu palliative care. U pal-jitifkir mux fuq dak li għandu xaqsam bisma mart pal-kanċer. Nsalem l-onkologi, sentema nsellem u mod partikolari għosbis li għamlu ħafna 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 ġit, ma ma ħafna li għadin ħafna ħafna ta' ħafna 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 li huwa terminali imma ukoll li wkoll li ħafna li ħafna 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 jien meta nispiċċa fl-aħħar ta' ħajti se jkolli dak l-akkumpanjament jew se nispiċċa fi sptar fi klinika kiesħa mingħajr ma ħadd ma jakkumpanjani. U għalhekk awtomatikament nismi l-ewwel jaħsbu fl-Ewtanażja minn naħa l-oħra l-importanza li aħna nakkumpanjaw lil xulxin. Eh, din tal-Ewtanażja tibqa' tibqa' tfix klinna moħħna. Eh, jiena naħseb meta wieħed jara l-ewwel semmejtu konsultazzjoni pubblika li għanna u Malta ħafna vox pops, joħorġu fit tri n-nis, u n-nis jajdu jiva naqbel ma naqbelx, u ħafna minn n-nis li jajdu jiva naqbel, ti jajdu l-għamalix taqbel, għalix u jħet għandu jmut muġuħ, per il ja' misunderstanding u nuqqas ta' edukazzjoni. Pero vera, mistoqsija leġittima. Ija mistoqsija leġittima, imma il-risposta turi nuqqas ta' edukazzjoni li aħna maħnix etnamlu. namlu, aħna, l-akademici, et nejt anka mill-physicians u minn naħka tal krurja forsi tal-knisja, għalix. Għalix għem miktub anka fil-katekizmu tal-knisja, ħatma ma Fil-section tal-eutanazja, ta' idlek tista ta' pain relief, morfina, Anka jek tqassar il-ħajja biftiġranet. Tista jenti t l-kura jekk jenti tħoss l-lidini straordinarja għalik, mandek xal fejti dik il kura iġi jekk xi jgħat, per pereżempju għandu motor neuron disease, għan semmu dil-ħagġa, jgħak għun jgħat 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 u jgħat u jgħat anka berba jgħat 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 ma' Dini jakura li jena irritni rifiuta, ma n-niċin paternalistiċi paterna l u l-liġi it-tjielu, anka l-liġi tal-human rights, it-tjielu li jenti ma tistax t-kura b'nida minar il-konsens tijaw, u barra mnek b'nida min dritti tal pazjent huwa li huwa jista jir rifiuta kura. Andi avukat, Dr. Roberta Bonello Felice. Reazzjoni tijak, Roberta, dal-argument, la tajba? La tajba, jendżu tajba u kol minn Eh, ija, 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 suġġet li wadaq xejn u koll, fejn inti sa' fil-debatti, għalliex, ovvjament, il-liġi ija konfajnd i kifini, fil-sens, illi għaw Malta definizjoni ta' dak li ta' det, ta' mawt, xeni, għallura għaw Malta jaddotta u koll, dak li nsejgħu l-brain death criteria, fil-sens, li sa' kemmin ti u koll il-moħ jgħat jgħafaj funzjona, fil-sens li l-organi jgħad jgħafaj funzjona, sa jgħek inti dan dam b-saxħat għal-medicina. Jgħun le, s-satem jent l-organi jgħu il moħ jgħat jgħahdem u li dan u koll kriteri kif s-siru fil li ma jt sabit u illi il-li jid-deċidija, iz-daw koll il-Medical Council għanda il- il-test kif fan mis il li kunu zoċ tobba li kunu kollom it ma esperienza minn sabiex kunu un dan kollu. Għrim jiex faċli u koll għal-tabi biex kunu jisabdu il mal għal-li kullu fil malta għandak liġi li jinsab taħt l-artiklu 2.3 fil kodici kriminali li t-wassal għal-tina sena. Għidri jek inti jgħat

ta' piena minħabba li huma jaqsmu. Ġil m'hemmx qed m'hemmx konfort li il physician Qatt m'hemmx, assolutament. No, assolutament le, jiġifieri din hemm ukoll li tgħidlek, ekku li tgħidlek li int se teħel ta' tnax il sena U Wans illi persuna għadha fis-sat fejn inti skont dawn is tobba jiġifieri mhux tabit wieħed biex inkunu ċari, jiġi tidja, Um, imma li muwix brain deck u xie forma ta' assistenza jista jikpa jiex, jista jamel anka per eżempju għasaj t fuq il-magni u għant li il-li moħu għaddej. Ista' ovvijament, xikunet jġrin il-moħta l-persuna, t-kun ħaj t-kun din assistenza t-beda jistiega u kol, u għed u kol jadibattibli jekka n-nix li il-magni jow li. Per ovvjament mhijiex faċli għal tabib u li mhux qed jkun qed dik is-sogru il-liġi li tinsata ngħid iklu ma ta Grazzi ħafna Roberta, grazzi Ministral. Jiġifieri, m'hemmx kolmi viva, aħna fil-fatt kellna proġett end care ta' End of Life, tliet snin, dam, ġieri tal-Erasmus, u wieħed minn dokumenti li hriġna kemm proprju kollaborazzjoni, jiġifieri anka bej il-Fakultà tal medicina tal-Liġ u tat-Teoloġija. Jġifieri ppreżentajnih il-Ministru, l-Ministru kien entużjast ħafna fuq. Imma sfortunatament biex tinbidel li liġi u Malta. Per eżempju, waħda mill-affarijiet li aħna għadna hija di tal-kura, l-ewwel ħaġa qed ikun komunikazzjoni mal-familja biex ma jeħdux qata jajdu l għax mid bl-aħħar ta' morfina li ta' right. right? Li l-usma, sma dan persuna wasal biex imut, aħna biex ma jibatix ħanżidu d-doża bil-mod tal-morfina sakemm ikun komdu, mhux se noqtlu, differenza li tagħti doża kbira ta' morfina biex tiltu u ta' ti doza ta' morfina li tista' tqassarlu l-ħajtu ma' biex inti it-taffilu l-ġieħu d dweja. Imma dana il-politiċi dejjem jaffrontaw, jissa jena ħdim taħdżewġ gverni, jittirri minnix għetin bajaz, il-politiċi dejjem jaffrontaw, li minn ikun fil-gverni prova jgħamil liġi bħal ma kena dili jissa għetistajax għan invertit komas tal-abort, u right? dawk minn ikun fil-oppozizjoni jopponi. Un-batti għalab il-gvernu jiġu on the opposite sides. Iġifiri, Dena il-liġi tkun qed issir biex tipproteġi t-tobba u l-familji li jistgħu jittieħdu ċertu deċiżjonijiet biex inti tipproteġi il-ħajja. Fadr Karlo, għad għanna, namlu kultant argumenti u mar marbutin mar reliġjon Meta għanna nafu l il ġurnata dinja soċieta' kosmopolitana, multikulturali, sejħela li trit, ma' il-verita' li għamma ħafna religjon, minn ma' jemmeċ, u dan kol d- di Ma kultanti issu jissu, namlu argumenti religjuzi aktar mill argumenti tekniċi. Uxħi, ma kunuċx informati tajje. Argumenti religjuzi. Għifiri, u għadam l-affarieti li il-reġġon tana, per eżempju, katolika miex religjon vitalista, il-ħajja at all costs, imma ħna nitkelmu dwar bilanċ. Bejn minna l ohra il-ħajja pala xaġa għaddisa li inti triti rispetta l-ħajja pala sagra, imma u minna l ohra il kwalità tal-ħajja ma tistax tifoka fuq wahda biss u fuq l-oħra le. In ma nħobx nitkellem biss imma fuq reliġjon, wara kollox meta reliġjon anki titkellem fuq dak li huwa l-aktar uman. Dak li l-aktar huwa uman, dak li l-aktar li jgħin il-persuna biex tifjorixi. U għallur ma din id-diskutu daw l-affarijiet, ma tkun sempliciment jek nistax nitfi il-magna le. Imma persuni li ma jistawx jikontribwixxu għas-soċjetà kif kienet qed Dr. Vicky xorta għandhom post fis soċieta tagħna jew le. Jew se kunu qegħdin noħol u soċjetà fejn dawn il-persuni awtomatikament neskluduhom għax ngħidu dawn huma peace ekonomiku fuq is-soċjetà tagħna. Fuq l għandi James Buħarġar li huwa mill multa humanist Society, James, blimma mod tidħom differenti minn dak li qed ngħidu hawnhekk il-pożizzjoni tagħu. Għid-dependi, għahna għakta minn kollox, fej t-tħol miktar n-itkelmu fej bżon ta' forzi eutanasja u ta' siste dying kifu koll n-itkelmu għakta fuq living wills, għanna podġu għakta għal diskussjoni bazzikament, n-iġi s-sujġetti, li n-manħossuġ li forzi s s-sissa, u tamien n-komplu n-itkelmu fuqom. Ujfta mill-li forzi nibżaw nizke mufu għom, naraw għan kif kemmin min kemmin forzi maħma jaqbelu, għan naraw il-soċetat għamsa l lum xanda bżon, u lejn xiex t ixti naslu. Bix bekkum għat, minnu u minn kontra, fl-imkien niformalizzaw l-ħjar policies u l-ħjar liġijiet li nikun għan bżon. Bix vera għan nefita għan għan għan

All right, jiena, unbat, jid-dispieċi, ma' rix neġda, intkom t-ċti u teġu dakistat ta' qazbis fekk. Ma' kif sen kunna fjina xet nħossi? Ma' inti tejda, tejda, jek jiena l-qoddim, jġridi xaħġa, illi da' allora jiena ma' nix t-ċti nipqaf dakistat. Legalment għadha miex. Legalment għadha miex possibli. Jem t-istat minn għabel li x ta' medicina għanti t-ċti t-rifjuta, jek jinti t-ġi f'dik il-situazzjoni. Dik hija differenti, dik hija advanced care planning li ta' minna ma' tabib. l directive hija għu legali u hemm ħafna forsi xi darba nagħmlu program fuq. L-advanced care planning imma wkoll interessanti hawnhekk. Advanced care planning tazisti għax hija parti li daħlet issa fil-kura u fejtkum Le, din hija standard of care, mhijiex ħaġa ta' legali għax inti li tniżel fin-notes huwa importanti qed tifhem illi inti meta għandek persuna pereżempju li tinduna il-li da within one year probably jmut. Ok, men inti tibda, tibjana mija u tajdu sma, jek la ma jibqaw sejrin kif nishti u jibdaw sejrin ħażin per eżempju, inti tishtiq namlu ekk ekk ekk, tishtiq dil-ħagġa, tishtiq dil-ħagġa, u tibqa titkellima, u jistaj biddel anka l-ideja, ħagġa li fuq l-advanced directive ma jistax jem problemi, imma jistaj biddel l-ideja anka fl-ħar momenti da. U jajt jina, per eżempju, jek nasal f'dak l-istat, jina podġuni fuq kura paljattiva. u rajt jajnuni mut komdu. Alright, oh da. Pero l-axar komment forsi minna ħatijax ma tanġba għahin u dal-ħodu da stess kombinazzjoni kontet nikta partiklu fuq l-anzjani uh, end kerissa fil-komunita għadħlin għal-weekend um, uh, li ġej. U waqt li għat nikta ikkun kunem klip fuq l-Euronews minn sema u Il Illi -fidjar tal tal-anzjani, orrajt, right, xaħna nsibu ħafna nis, jiena per eżempju għandi għomu mis-siri ta' 85, għadu kemmu mut mis-siri l-marra kellu 89, u għahna għadu jimma ma' nishtiqx nejxek jiena, teħx laħħax nintaħħajt ħajtek trattat isem tarbija. All right, all right, namlu l-homes for the elder li fajn, ok, imma jem dik il-veru kura jow nitrattaw l-ansjani isom boloħ minnajr minnajr mada. Allora, Uħet jgħaj, nipreferi preferi mmut niħu koktej ta' fajt. Daw, fuq l-Euron ju skinem li daw l ansjani d-deċiedu blajnuna anka tal-ħom u tal-gvern illi jibdaw jgħamlu l-birra ta' ħom. U bid-difetti kollax, per reżempju uħabba' jidew me tertru, forsi ma' tkunx dritta, ġifiri jena mis-siri jgħadġuħom, tom ċertu u d-dijad, dak ħajġu xkaffati, jow ħajġu da. il-ħajja, u kif namluwa partikolari ta' eutanasja veru hija li l-medicina xo kultant ta' minn kollox biex iġib il-persuna f'pożizzjoni diffiċli xi ħadd jkun paralizzat minn onqu l isfed Dak ikun kien imutu sa qed paralizzat. U kien hemm kas ġabuh l-istudenti tiegħi minn għalija fil-Belġju ma nafx liema n nżejt, illi da ma kellux familja, għadu relattivament żgħir, e, u għax ma kellu l min minn ieħu ħsibu poġġeħu Da, għatta xikli ta' jew erba' snin ma' kamra jiġu biex ibidlulu biex jitimgħuh mingħajr ma maja ħadd u mandu ebda kwalità ta' ħajja. Tala plewtanażja u ta' ilu. Mela aħna qed nagħmlu duty tagħna biex forsi nżommu l-bniedem ħaj, all right, fine, veru. Paralizzat ma kenniex x'nagħmlu nabbandunaw wara l-accident jew nagħmlu minn kollox biex U għamilna minn kollox biex u Uġi paralizzat. Umbagħad is-soċjetà x'tagħmillek, titfgħu ġo kamra. U l s-sess nistaw għal diversi situazzjoni toħra. Ġifiri, għahna l-importanti mux il-manuqtlux il-persuna, ma l-inżommu l persuna verament ħajja u parti mis soċjetà tagħna mux biss inkunu għedin għamlu inġustizja li l-dik il-persuna, imma anki li n-nanfusna me tani il-membri vulnerabli ta' s-soċieta ta' għana. Jina, nir-ingrazzja għakom fadde Karlo diskussjoni timmeri merita ħafna iktar ħin u għek san għamel fil-ġemat li Però pero l-lum u kol rċevejt telefonata jina minant priġunieri li għandu għadu zazuħ u danet jitkellem fu l-fat li erba ti' uħra Äh, literalment kważi erba' tim oħra uh, f'sid iktar minn erba' tim se jispiċċa joħroġ għal xi sentenza tiegħu spiċċat. U dana se jispiċċa uh, inkwitata xi bżal li se jispiċċa fitri, jar ġibda probabbli l-vizzju tad-droga u l problemi kollha li jiġu madik. U um, fuq dan u fuq aktar temi um, l-marbutin mal-ħabs għandi uh, miegħi lil Peppi pa' Andrew at on 103 Malta's Heart. Top brand Graco range is available at Baby and Kids by Home Trends in San Juan. On Air Now. Andrew Pardi. On 103. Malta's Heart. Mija għaldi di laħar parti tal-programma għandi l-Peppi Adsopadi li huwa kommentatur għal ġurnalist kif nafu sen trattaw mod partikolari il-tema tal-ħabs. L-odwa tajba, Peppi? L-odwa tajba. Ma dekxit kellem u fu l-ħabs?

ta' Abel u, u na, Robert Rikaw u, u naħseb illi ill ill f'ċens jenew ċen skolistiku jkun jkompli improvi anka taħt Kris Kuljomu ma nafx najdu. Um, imma, u din importanti, jina qed ngħid improvja u tajjeb meta nikkomparawh mal-mod faxxist kif mm. bil-benefit bil-benedizzjoni tal-Ministru. Bajrin Kamilleri, tal-mistrija ġifiri, bil benedizzjoni tijaw tal-gvern, e kien il-ħabs sena sentejlu ġviri emmek, emmek komperizin, improvja, pero stilla għadu, mux il-ħabs reformattiv ta' ġviri, stilla t-fada laffari ċisiru ġviri, ħanajdek ċuċata l-inti ta' fax t-fulu l il-ħabs. Meta morru nżuru l-nis fil-ħabs, ġifiri, da' da' el bil-fasċizmu tijaw u nejda brabi enormi kif ħallejna bniedem u grupp ta' nismijaw, by the way, mux għadu. Li jem xut minnom għadhom Li xut minnum għadhom illi il-ħallejniħ jkisser u jfarrak n-nis, saħan sitra imutu n-nis. U l-gvern ta' parsi tal l ta' parsi tal l-ħaddim, għallum nafu li muwiex, anka' li sejjel l li u li ħorġu

għandek nis vulnerabli, għaxin nistegħedin il-ħabs, l-Unjoni Europea t bħala vulnerabli, t li z-zikko għala dawk illi kienu fitmi taħħom, ma għu z vulnerabli dawk u kol. ħafna vulnerabli, iktar minn l-ħabs, minn ħabs jimmela, imma biex dawk ma jibqaw xikonna li l importanti li dawk, li jemmil ħabs niħduħsibom, biex dawk raġaw barra, U meta juħorġu barra, daw, jek ma neħedux xsiebu, serġa' juħol u oħra vitmi. Ġifiri, kif ta' finti, meta ħanna naħdmu biex il-ħabsi kun sorri in nis inkunu għet naħdmu biex ma jkunxem miktar vitmi. Din n-nis ma jifmuħi xiex. Ma jridu jibda jifmuħi, per eżempju, jek naraw l-ħar delitti li saru. In-nis kienu bidroga, toħroġ fil-orti ċara, bit testit eccetera, essa t-ejli. Allorax bidroga le. Le, mħiġet n-iġustifikawum. Imma kieku ħad naħsib li dik il-persuna ma tibqax tuħu droga. Tajjeb. Kieku forsi. Mux forsi, kieku ma għinix tinqater il-persuna l-oħra. Da' sekk ma' jfisix nġustifika għal ma' s-sirġ li ma' laqlux eżempi da' kollu naqbel miaw, ovjament. Imma xorta nibqa najti ħasra. Mux ħajjal kieku ma' mitiċ dik il-mara. Mux ma'

ikkun fil-ġemp, għas kun u d-diemek, jekkun il mara għas bistessa badlu id u id Bil, bil u u soldati warajk, ġvina l ħart li darbit li orba darbit li mort, bis suldati warajja għet jisimaw dakollu kollu li għet najdu. Ġvina għas dik ma jħallu il-presuna titkellem. Mi għajf dal-kasu ma' mara ma' raġel ma' min. Rridu da, u jina protestajt, fuq għadin, u kellim il-direttur, u direttur femni, u għalli le, le, għalli, għatlu ma nerġax nġija mu l-kolli soldati, jek namen jek nolqtu l il-koxra, ma nerġax, ma terġax tġi, mort u sib li rġaw podġewni fil-għan, eżad biex nkun taħt il jissimawni u jimmort il-għom fl-axħar, u jimmu sanċaqla għamena. Ma ċaqla ċemene, ċeġe fieri, ċeġe Unbat, ovvjament, kienu se jkunu ftit smu, imma umbaħt, naħseb liġi tordni, uħallewni, u fil-mejda tan-naħa l-oħra, ma jisimaw daw għam il-kamera, seġi fi, s sa' ta' xej, fimtu jkunu nezza għamlu l leku kollox, imma fimtu, imma ġibdi biex najdak eżempju, jib kattiverijie daw, taġi fi daw, kattiverijie, jek biex nuhu pieċir U għem affarijiet serji, per eżempju, da, meta kien direttur tal-ħabs, jiena konti investigajt, ifta karinti, illi da, għandhom magna tal x li għadduk minna, li għaddu il l minna, u daw. Propri u daw għandhom mm -hmm. sistema, din magna apposta biex kif tiħu iktar minn ċertu għammon raġġi fl-imkien, dil magna na' ma' taħdim Daw sabu metz, taħt id-direzzjoni ta' Eriks Dalli, id-direttur, sabu metz, kif jikbu numru, id-ħluħ, ġifiri, għandi dokumenti għaw il ġifiri, prezentajtum daw id-dokumenti, id u l it terġa taħdem xie portom li għet tuħu miktar raġi morta minn il-rapport ma, l-istituzzjoni l-ohra li tuħu xsib di tar radiazzjoni sal-lum għadhom maħlu li xej nċempli l li xej dħek li di dal paħi jizekta dal paħi l-edukazzjoni ta' tfaj metta nejdu għaxim qarbin un tuħum kastik un tuħu xpar meta li bizzej mux ovja tal-form 5 ha iz dal-raġer kien direttur tal-ħabs Iżom minn nisol li trikonfajment leċċur, sitċur, jintraptu fuq s-sidġu, jittorturawom biex jajdu l-om laffarijiet. Meta jimutu 14 ruħu għadna ma nafux xqalu l-inkjesti. Meta jgħamil dan kollu, ta? Meta s-sawtu u nibqa najda b-responsabilta anka l-immigranti. Ta' jieb fejnom l-inkjesti, dikru suppostet investigaw, dara U l-il-dan il-bniedem, intuħ promotion in persona studenta tal form 5 u l-student, xtaqsmu li jajdu? I, kemmi tajba di Malta. Tamel daw l-atroċi u tuħu promotion. Eh, dak l-eżempju li qed jajdu, dak l-eżempju missu jitkell u xarru kaza partit tal-ħaddiba. Lif Roberta, il-president, madonna, Ramona. Ramona, mil-partit laborista kollu, Ramona, kredu l-kawahta li tkellmet. Madonna, ħadd, ħadd mill-partit tal ħaddie iż-żaża. Ta, fejno, fejno iż-żaża. Fejnhom iż-żaża tal-partit tal-ħaddiema. Laqqas ħadd ma' għal kelma kull ħadd imwer u hemm ġew. Għalhekk qed jiġu jiġu l-affarijiet, għax jgħid iva u jobdi u ma jitkellem ħadd. Dik il-verità, ħadd ma jitkellem, Ġviri, inti n-nisel in ta' partit xelluri. Propju għadan, il-li tara kif n-nis li għedin imkissrin mafġin u li għamlu xsara vera. Per esempio, jenħana kedna li l colin Colin. Colin. U mu sessi rapportata, xda? Metta bid-droga. Bla kontrol. Bla kontrol u jibdaw jeddu li l-ommom u l sirom u minn jorbotom ta' u biex ġifirin għajdu kollox. U għazin, u għanna waqfu għom li għamlu għek, Ekkjon, ossi, sa torbot il-lommok biex jittik il-flus għad-droga, għak kem jittik il-flus, ma tħollix. Il-ma ma kollin, il-rapportat il-polizija xqalet, ħanti biex jihduħ sibo, biex forsi jibatuħ program ta' droga, forsi jifiq. Daħalem, et għattajdeħ, għandi ritratti ġifi Republika Injom, ta' finti, ta' daħalem, għallom, tuni biex biex namel xoħal, ma taħuħx, beda jisabba trasu mal l-ħajt joħroġi d-dem l-fan kunu u jħor daw n-telef minn sen siħ. rekord nissan n-konferma ħjena xkene li jom muqabel l-għu li kien il-ħabs li kien irti għamess u ċidu. il-rekord daw suppost, daw li għajdu li zommu l-rekord. Kellum rekord li daw għasu dal ġuvni u jħallu jitallaq. Tallaq da. ċipportom purtaħ il-gvern, il-gvern, jid l-akkuza l-gvern l-ew, ċeppurtaħ il-ministru. ċeppurtaħ, u ma jħossu xe, jifim, biex ħallew tifla. Terba snin, t-mud biex kollok il-kurħax. Tajjeb, dan il partit tal-ħaddima, tal-fqar, suppost, dan nismafġin, tal-lija t-mud iċemplu thursday Friday, Saturday, u tibqa' ma t t t t t t ma t t t salvawa, ġibu xie salvawa, jiġi helikopter xie interfet minn sensija biex uħdu għal isfar il-Greċja. U ma sejrin bil-helikopter it-tifla mut fuq il-helikopter. U jiġi l ministru Ma zona U jgħajt, ma mitiċ fil zona ta' salvataċ, ta' raċċaru. Zona, per l zona ta' salvataċ, fejn aħna suppost n-salvawa. ħallina lila u l-ħafna uħrajn imutu bil-ħacċ. Allura taħseb sejrin kwetaw fuq daw, U għallura jinnajt l-nisijat jaraw, sabse jinkwetaw fuq t tiferi u t-flatijak. Jek għanda problema, u xie jinkwetaw. Kapitalizmu ma jinkwetax fuq dal-affajt, għadda bizzu jinkwetaw fuq il-flus. Għadda mill-wedi, uh, mill-promessi, mill-wedi li kienem, kienem ħafna ritratti u wek, kienet per eżempju ta' t-fall. Il-t-fall jarawom uh, uh, f-post li, li muwix ġolħabs, ma jina darba mort u jibqa nara. Uh, nis qed jagħmlu visti, tfal qed jagħmlu visti ma' nis oħrajn li ma jkollhom lebda preparazzjoni dawn it-tfal jkunu ma' nies oħrajn dawn qed jippruvaw, pereżempju wieħed niftakar darba minna, unkond kont fuq il mej nisma' wieħed warajja uh, um, nisma' kopja jitkelmu qed nimmaġina koppja insomma ir kien kien u l-mara u kellha tfal u da beda jgħisaqsi l-missieru x'għed jagħmel hemm. U mbagħad qallu qallu aħna affarijiet differenti, beda jgħid se jvintal, u mbagħad mbagħad sema' qampina, għallu dil qampina xi tkun qallu dik il-qampina bħal tal-iskola. Ġifieri assolutament maħniex qed nifmu l-ħsara li tkun qed isir anke l-tfal ta' dawn il-prigjoneri. Però a parti wara d-direttur dali kien hemm id-direttur Brinkaw. U direttur Brinkaw kien storja, kien ġie arrestat, arrestat imressa, ġifier il-qorti, u nstab ħadd mill orti u sentenza ta' sospiża. Temmina dik il-sentenza int? ma l-istorja ne. Ma nemmix l-istorja. Però ovvjament nirrispetta dak li ġara il-qorti, ġifiri, minix il-qorti, minix l-investigatur, ma po' ekkissa sa opinjoni personali li naf il-dan il-raġel, l-istoria kif sabu ħati dwara ma' nemminix. U appella, u sanħalli fidej l-appell biex tkun deċiġa ma' nasi, inti temmina endru d istorja Ma' nemminix. Ta' Robert Minkow ma' Għemmu jisqaffar jitlimu misċċari. Inklus me ta' tara ra sentenza ġivij. Inklus me ta' ra sentenza Jalla u li l-ġustizja s-sir. Issa ġivij li kon. U ma natax promotion da' naħseb. ċini? Da' ma natax promotion imma. Ma nafx għamil. Ma nafx jekki natax promotion. U nifem il-li kellu jitla ġifiri, l-orti sabitu ħati. U għallura kellu jitla ġifiri, nemmen il-li. Ibiċinkun kun onest, nemmen il-li kellu jissospendi ruħu dat-tullu li luġi firri għabel għanzi għalli t il-ġismu xekkandu m l-affarijiet imma dik il-ħagġa maġraċ imma jalla jissir ġustizja pero di ma fissiex li l-affarijiet li kienet jgħamel, ġolħabs ma kienu xaffarijiet tajbin vera jomux vera l-affarijiet li kienet jgħamil ġew kienu tajbin ġifiri kienet jgħu sep jena n minn l-esperienza ti għabel kien ikolli tnej jew tlet

da għandu 70 sena, 72 sena, xinu jgħamil emmek. Marit, ġvi daw li s-sejjer. U jgħet l-bira ċempilli, t id-dem, għazin, eġi firri, u għadhom maħadux l-isptar. Imma mux, imma ġvi dat ta' li juma għazina, kundannabli, u mandom xisiru, u rridun waqfu. Imma mux, imma mux kif kienet għabel, għabel kien post tal-biza, tat-twerwil. Ta' inti Andrew, għanna konet nħdu xsieb. Nies. nies li kienu diħlin il-ħabs. U kienu għed si provaw jgħamlu suicidju, nis li li għalu nipreferi għamlu suicidju għabel ma Di Madik, li tħol, un bat jgħajdu għax droga li uħra. Ma dik tajba. Le, tajba li tneħħi droga, ma ma t-iġteq għafem l Għax inti mux tneħħi droga trit, tneħħi l-bżon ta' dawk il-nis li kollu ma droga l-idneħ id-droga, minn t solvi xej. Għalix, għalix, nafu kem ħarġu barra. U kienu għawdi, diħk nix naf il-ministru jien, juqdu jiftaħru l waqfu droga, id Kemm Kem nis ħarġu għan barra. Għalix kienu għolom t-leċċur, s sena ma droga, ħarġu għan barra. U bdew droga. Reġaw ħadu blikraħ ek muxu kol għawdi ġifiri, u kien emmi Ek kif juħarġu mill-bib tal-ħabs. Nik mux reforma, reforma toħraġ barra u ma teħux droga, hemm tkun tajt droga It-tieni, allura biex naqta' droga naħar in-nies b'dak il-mod, biex hu mbagħad sena wara meta kien hemm brinkaw. Saru iżjed investigazzjonijiet iġviri ċekkaw l il-PP, eccetera. Matul is-sena illi għamel da brinkaw. Saru iżjed investigazzjoni din hija figuri sa' najt. Saru iktar u sabu inqas nies bid-droga, sitta sabu. Fimt, u għas minn, u għal maħi nitħol fil-detta, li maħal qasabu ġew, daħlu minn ximkien, ecc. Fostu ma daħlu għamx il-preġudi ribis, l familjari emmeni għafem. Imma interessanti u li taħ, ma bil-vendikazzjoni, u ma ma hemm droga, mela mux li taqta droga, xinu l expense li tħallet iħalsu in-nies għaxin t Meta kollin miet, u talla ommu li tinsiġ da ta' tullom biex juħduħ sirba u ta' u l mejjet. Kem dik ta' 29 sena, missira u omma, fil-funerali, jena fil-funerali ta' xom, u tkun ta' fil-di, daw ta' fil-min daw parissa. U l-ministru, u l-gvern, xiem portaħ, u jisir program ta' television fuq iċxandil, għaw nazjonali, jena ma' Nazzjonali. nazjonali, ċandir propietat tal istat dak. Zar, u għallaj birek din mistoqsija, xġara minnom daw l-inkjesti? Xġara min sejħu responsabilta li mitu daw in nies Laqqas biss s-semma, laqqas biss s-sir. tarax, kollox ik-kontrollat. Għax dik li għannan bate, għannan bate kunem ujħed ġuvni, kisser sta, zewt statu għandhom ħabzin sena wieħed u għarzante ħabs tkisser l-istatwi, teħel il-ħabs. Tkisser il-nies, ituk promotion għaw Malta. Dik il-ġustizja li għaw Malta. Missom jistru. U jek jahsbu li sanal għandhom zbalbir, ma jafuniex. ma jafuniex daw in nies Fil-fat ma nafxina dal da il-fat li da l istituzzjoni ja di ja mottija il ħafna misteri anke li per eżempju ma tawx intervisti jina ġbajt nitlob għal intervista interessanti ġivirinti tlab intervista u ma tajjulek xid direttur li hemm bħalissa imma mbagħad ma fuq il fuq u hemmhekk għax u dak żball jina jiena nemmen ħafna ħafna mhux għal dad-direttur qed ngħid in ġenerali. Min għandu kariga Mandux jobdi. Araw xieġralom, dawk li jobdew, u jissa spiċċaw bil-korruzzjoni. Per eżempju, dawk li taw job l-Melvin, l-Melvin tewma, taw u l-wekka, xieġifiri, fim, ma jmurx xie xol. Mela u ma. Mela u ċer, per eżempju, jena nsemmi wihet li nafu, Sandro Kraus, ma għandix li dubju, li da ma kienx jaf, li għet jati job l-ċaħat illi kien il-mandant li uqtol l-defni karwana Galizja, għasan di dubju li ma kien xiaf, imma zbal li ubda, le, jimma nati ġob bil-ċaħat u ma jimur xaxro, le, le, u għek ridu jibdaw jamlu n-nis, ma jobdux, ma jobdux li l-ministru, le, għanzi, jikxfu għakat jamel daw affarijiet jikxfu, jina ta' idli, inti għakamint, għax jina għakamint, għamilt, tim ta' xarabanka għakamint, meta ordna u l affarijiet li jmorru kontra n-nies, u jedri vinta l-skuż għal-sajmi buzutti li maġibux ta' xkonna sena għafur dawk il-kaxe ma kienx pizza, ma kien dokumenti li u l-kem il-gvern kien korrot, ta' jieb, ma ridu nix nistidnu, ridu li namel skuż għat-tilom no. Tilom jek jibba li e-mail. U jek fil e-mail menn ġustifikazzjoni senċem per sajmi buzutti, u namel press conference u il-PBS. Bix kunu ta' fu. Ma un għamlu, tajru xalabank bank. Ma jim praw, ta' għalmenu d b'ni. Għaxi b'ni, li jim maċa dejti l-omx li dawni, sent jis li ma dejti l, li dejti l Ma rridux nobdu. Kiku jahasra ma b'dejniex, kiku kull ma jobdix la' farijiet inġusti, kiku mawx il-korruzzjoni li għaw, kiku ma' kiku daw il-korruzzjoni li għaw, bħalissa, u li saru, inklus il ta' defni, kiku daw maġrawx un-numru ta' nis kbir kif attajt intilli li l implikati. Um, Kien hemm il-kwistjoni il wkoll tal-prison leaf. Mm -hmm. Il-prison leaf il George Farrugia. Mm -hmm. George Farrugia instab ħati li għattel um, uh, il-Defni Karwana Galizja, inna uh, t sena, ħabs, miluġ da' sekwi l-uftit xurdan, uh, il-li il il għammetta, un um, um, il, il prison Fussa, un bat din l-istorja sħiħa għalfejn qed jina l-preżent Leaf fħaqux, da ma ħaqux, dan misna n ċavetta. U ftit tal ġanetilu rekords biex jarġa jħu prison leaf li darba x'għandha l-bird li tiegħu. Mela, kellu jingħata prison leaf ġewx Farrugia. Lesa, inti tittimxi mar regoli li hemm fil-ħabs. Ir-regoli hemm fil-ħabs jgħidu. Illi jekk hemm okkażjonijiet Il- huma familjari, per eżempju, ma modija, hemm ġifieri regoli ta' xirridu jkunu edi, mhux ġifieri għax għandi ħabib għandu parti ħammur. Inti jibatuk, ġili jibatuk għall-attività biss, ġili jibatuk għall-attività u l-festivi wara, jibatuk blassa miegħek, eċetera, ġewwa hemm proċedura. Naturalment di, għas id-direttur ma jista' għabatajdu l entile le għax inti til dik jew il-dak. Però l-izbal l bat huwa. li mux t-murru t-għot ritratti. Safejna fi mu supposti xlop. U da' għajna birre bittat setar alkohol ek le. Ek kumbat. Ek kumbat. Għax dan u għaminu. Ek le. istess problema ġibire dak u għaminu. Ta' tieħiċ ċans jamil daw laffadiet. U għadu ritratti tijaw eccetera. U speċi għara daw xejn jgħadaw fin. Ne dik le. Għax dik kumbat. Et toħlo uġieħ. Bla bżon, f'dal-kas il-familja ta' d-ħifti karwan jessat ta' kien il-familja ta' kiem li me il ħabs Fim, jessat ta' kien minn kien għati ġifiri, jom minn kien. Dik le, għallu għemmek sa' l li l-proċeduri kolla li kellom jittihdu, ma' t-tihdux. Għalix, ma' nafx għalix, nittama' mu li mux għaxem minu privileġġat u għemmin mux. Nittama' li mux il-kas. L-ħabs jibqa bil-tibdil ta' diretturi b'kollox, jibqa, tajjeb uh, post ta ta'. -u u jib li s-sessamu xa ti għadil-funzjoni ti għal funzjoni ti għadil-funzjoni ti għadil-funzjoni ti għadil-funzjoni ti jkun l ti għadil-funzjoni ti għadil-funzjoni ti għadil-funzjoni jina najt il-li, u xinu għandeg bżon xie forma ta' istituzzjoni, mux bil-fors fil-ħabs illum hemm ħafna alternativi għal-ħabs. Al imma bit-tibdil ta' diretturi, xorta dan għadu marraħax mm l-iskop tija. -hmm. Iġviri, jitranġaw e, l-affarijiet, jisna jisa bini seħa u tkaħlu ftit la', la Tajjeb, għax forsi dik id da ċaċi s frankajta jow dik id-daċħi frankajta imma fil-verita ma solvejniex. Ara, aħna tlaqna minn ħabs fejn id-direttur tal-ħabs instabħati fi zmini ġivili l istil faċist, instabħati li tratta minn qorti Kostituzzjonali li tratta preġunier mod inuman ġivili mux bħala uman u degradanti u li smadita li taħil kastik il-qorti dija mux kien ħakku imma x tfajla tiegħu kien qed ġiġġo xara bank fuq il-ħabs fuq kif kienet jiġi trattat il-boyfriend tagħha u x'kienu qed jagħmlulhom. Da bada il-kastiju u jisakru u jisakru ġoċella li l kien fija sodda, l tri fija kutri, l kien fija xej kess ħarwien, Propju biex tal-litfajla tfajla u mar-għarra. Xa, u ma jieġri xej. Un wieħed jinqabad bi-joint jem u u kienu jisakruħ 3 xur, 4 xur, unbelievi bella Ara so, hemekla, Allu, la ra inġustizja. Għara xetna l-muħam it faltar tal 5, għan erġan semmi jom, taj? So minn emmek tlaqna, għallur ovja għara pozittiva li daw affarijiet ma baqaw xieġru la taħt surbrinka u laqqas taħt surkris, taj? Pero, jek bussessir il-revoluzzjoni li b’żon jessa taj li kif? Għandu jisir il-ħabs palma u rajs ir rajs u l-ħabs. Rajzu għabs għat il-belt. Għallet, għaj mort, mort nikol maħal l-preġunieri. Għajt maħħu. Dawnu ma' li għamlu reati seri. Seri, għafna ġiviri. Imma għedinem bil-bib miftuħ u jistaw juħorġu. U ħat ma' jahrab. Flokċella għandhom kamna tas sodda normali, xej speċjali, ma' ċella. Mux ħatlu l-libertati ġa. Imma għalfejċella għamlu tuħodlu iktar. Dawet jitrabbew Sissa, jider li jem kważi 0% ta' riċerti fizzmu mela 70% ta' dak li ħorġu mill ħabs Jarġaw jizħlu? 0% jo 0.01 xaħġek percent min dak li jedin il-rajz. Ma jarġaw xizlu? Il-soċċeta xitrit. Xitrit il-soċċeta, mux ħħjar juħorġu mill rajz U ma jarġaw U ma jarġaw Mux Mux lesti il-populizmu, il-populizmu tal-gvern, il-li hu il-li il ħallija għati ġridin, il-li nisridu jgħatfaw nis fil-ħabs u jgħarmu ċavetta, sa' kem, u din importanti nejda plaka, sa' kem un bat ma' jkun xem, xaħat jieġi minnek, għax kolla jxemplu l-imbat u jgħidu li, s serjeta għendru, nasa banka l Ismajina... Tanċ kem ta' sori ta' xu l fejbu ta' kien ta' u Sozani, għaxis sand il-Nepot il-ħabs, għaxis sand il-Tsiju, għaxis sand il-ħija, għaxis sand il-ommi. Ta' jeb, u għet jamlu la' ek, għet jamlu u sewwa kontajt, u sewa u fxis ħanem, da' ma' miswab l la' merkondiċi, meta ma' ta' ta' jien di, da' ankin, bat meta' tiġi u per eżempju, jen personi fil-ħabs, għaw, u l-Facebook, li meta' per eżempju jisimaw. Dittin intervista se jikdbu, għax ġaġrat, u jikbu kontri, ma importax, għandhom kull dritt, ma problema. Pero għut minnom, għas jafu, per eżempju, l-nepoti drug addict, għas jafu, u li da, jgħat fil-periġ, li spiċan ġew, e għan jgħu xsibu għamil daw il-dawni. U kem nis, kifet najdu, juħorġu, u jgħu jispiċċaw jiexu barra, jgħu jispiċaw jgħamlu għattar kriminalita, fil verità il-ħabs, muħiċi t-fejja, għommi mal-ħabs, kull-met jgħamil t-zommon bot minnis, għal periodu tazmin, zmin jarġaw barra u problemi jarġaw kunu. Jena konti sejjaħlu il-facilita vendikativa ta' kordi. Issa maddi xin sejjaħlu għek, issa sejjaħlu ħabs. Jalla jgħi zmin me ta' sejjaħlu facilita korrettiva ta' kordi. Ta' pjazzu pardin ringrazzjak, jena inkum ma' kom bħallum t-mintim. Andrew Adso Pardi on 103. Malta's Heart.